Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Illum il-ħamis u aħna lesti għall-programm ieħor Espresso illum il-ħamis 20 mix-xahar ta' April u għalina jfisser it-393 Espresso. Seba programmi oħra ħbieb u naqdu l-erba' mit program kemm inna nżommulek kumpanija sa minn Settembru tal-2015. Aħna din 17, bonġu Peter l netta. Good morning, good morning. Għax inti l-ak miegħi mill-bidu, Peter. Mela minn Settembru tal-2015 illum qegħdin nagħmlu 393 program. Kif intom espresso llum espressini? Illum espresso mhux qiegħed waħdi, apparti lill-Peter li jkun qed jgħinni hawnhekk biex nikkoordinaw il-programm f'xandira diretta minn issa sal-ħin tal-11:10 bejn wieħed u ieħor. Nagħti merħba lil Charlie Zammit li jinsab fuq kamera numru 1. Good morning. Sen minna, good morning. Mbagħad induru fuq Ramon, kamera numru 2. Good morning. Mbagħad in-naħa l-oħra, il-bot għandna lil Karl. Good morning, Karl. U fil-kċina illum bippjaċir għandna min għandna fuq is-sawt il-Vincent hu. Vincent, good morning, korina li qed hemm. Good morning. Għandna lil Luisa Juice illum li qed jiddariġi l-programm flimkien ma' Gianluca Falzon u t-trasmissjoni f'idejn Rodrik Portelli. Naqra mużika u nilqgħu magħna bi pjaċir lil Vanessa. Good morning, Vanessa. Kif inti? Tajjeb ħafna. X'għandek preparat fil-kxina tagħna llum? Mela llum ħanamlu xi ħaġa hekk tipikament Maltija x'raġa tat-tarja, ma ħanamlu anqara differenti. Ħanużaw aġin differenti għalija. Jiġifieri x'sena? Ħanamlu bla aġin ismar. All right, tajjeb. Proza naqra differenti xorta. Mbagħad għandna salamun flaġina. Salamun flaġina, ok. U torta tal-ganax ta' ċikkulata. Torta tal-ganax ta' ċikkulata. Tajjeb, mela ħan iġi ħdejk minn hawn ftit tal-ħin ieħor, lestu lapis u karta, jekk qed jiena u Vanessa naqra ma jkollna naqra l-kċina għaliex bħallum ġimgħa jekk tiftakru kienet ħamis ix-xirka u kien edizzjoni speċjali tal-programm Espresso u allura Vanessa ilha ġimgħatejn issa ma tkun magħna, però bippjaċir illum għandna tliet riċetti, ħbieb lestu lapis u karta għaliex minn hawn ftit tal-ħin ieħor ser inkun qed nagħtikom propju l-ingredienti tal-ewwel riċetta. Tajjeb, però qabel immur niltaqa' ma' Vanessa fil-kċina, minn hawn ftit tal-ħin ieħor Alan Gatt ukoll ilu ma jkun naqra magħna, l-ġimgħa l-oħra kienet ħamis ix-xirka, l-ġimgħa ta' qabel kien imsiefer, Alan Gatt jirritorna magħna konsulent tax-xahar u l-qurrija naf li tkunu qed tistennu ħanka bit-telefonati tagħkom ukoll. Il-birthdays ta' One Club aktar tard forsi jkollna ċans nagħmlu kompetizzjoni tal-envelopes. Illum ser inkun qed nitkellmu dwar il-Valletta Green Festival u aktar tard fil-fattellajna dan fuq Facebook, illum se nkun qed nitkellmu dwar il-biżgħat. Grazzi għal ħipnoterapija inti tista' terranġa solvi l-problema tal-biża tiegħek. U fil-fatt fuq il-paġna ta' Facebook jekk Gianluca jista' jidħol li naqra fuq il-paġna ta' Facebook Espresso li issa għandna l fuq minn 23,200 like, hemmhekk tellajna s-suġġett li ħankun qegħdin nitkellmu llum ma' Merset Busuttin aktar tard fil-programm. U jekk naraw xi kummenti, tiġa min qed jiktbilna l-biżgħat tiegħu. Nieħdu pjaċir li tiktbulna u aktar tard tisimgħu din id-diskursata interessanti li ħajkonna fil-programm tagħna llum. Però fuq Facebook, apparti s-suġġett tal-biża u l-ħipnoterapija, jiena tellajt ritratt flimkien ma' Vanessa u aħna hemmhekk napprezzaw li tagħmlulna kumment, tagħmlulna like u tagħmlulna share. Divri importanti ħafna, tiġabdu diħlina, kemm għandna kummenti. Bonġu espressini ednilkom, bonġu espressini tagħna, aħna lesti għal espresso ieħor illum fil-kċina għandna magħna lil Vanessa Mifsud, grazzi l-prodotti għal ċenero tal-għajnuna tagħhom biex inkun nistgħu nagħmlu r-riċetti tal-lum u hemmhekk tiġabdu diħlin il-kummenti ukoll. Fuq Facebook, kemm għandna affarijiet fuq Facebook, il-bieraħ tellajna propju avviż fuq talba ta' ħafna telespettaturi ser nagħmlu Mother's Day lunch
ejjo mana tistgħu ċemplu 9812303 hemmhekk għandkom il-menu wkoll li jinkludi l-starter, il-main course, id-deserta, hemm ukoll ix-xorb. Ċemplu na 9812303 ser nagħmlu Mother's Day lunch ta' espresso. Issa, ħankun onest magħkom. Mhux bil-fors nisa biss ta' jiġu, ġifieri jekk tridu tiġu mar-raġel f'idejkom. Aħna qisna ħanejdu hekk għamilnih fil-ġimgħa tal-Mother's Day. Ser ikun l-erba' 10 ta' Mejju bejn il-11 u s-sija u nos, għaliex forsi jkun hemm xi ġenituri li jridu jmorru għat-tfal l-iskola, u allura fil-11 ninġabru tajjeb u mill-11 ta' s-sija u nofs għandna set menu bejn starter, main course, deserta u anke x-xorb. Ċemplina 9812303 hija miegħi flimkien ma' Agnes Pandolfino l-erba' 10 ta' Mejju. Sa dan it-tant. Avvisi ieħor li qegħdin nagħmlu dan l-aħħar ukoll fil-programm ta' Nespresso kemm għandi jisni l-avviżi tal-parroċċa llum. Il-Malta Television Awards dawk dal-waqt ħbieb fis-6 ta' Mejju. U aħna qegħdin ngħidulkom biex taħsbu fina fil-personalitajiet ta' wan. Ġifieri, ser nurukom dan il-filmat hemm in-numru 5061-5008. Mhux iċ-ċemplu, tajjeb, dak huwa numru li trid tibgħat SMS. Issa fl-SMS xi trid tagħmel? Mela niżżel dan number 5061-5008. Fl-SMS tikteb isem u kunjom il-personalità favorita tiegħek, tajjeb li tidher fuq wan. U jekk pereżempju jien naf Peter Paul Gauci ta' Kickoff. Tajjeb, jien naf Paulina Juice ta' In The House jew tal-Sin in-Nisa. Wejna Kwelina ta' Espresso, tajjeb jien naf għandna xi iktar persona. Joseph Ketkuti pereżempju ta' Ranissa. Ġifri iktbu l-isem dawn huma ħbieb li qed iġu f'moħħi ta' ġifieri għandna ħafna personalitajiet jistgħu jkunu jien naf atturi li jidhru fuq il-wan, preżentaturi. Ibgħatu SMS 5061-5008. Dan biex tifhmuni ħbieb hemm numru wieħed għall-istazzjonijiet kollha. U dan ser ikun il-People's Choice Award għall-aktar personalità favorita. U aħna qegħdin ngħidulkom bil-qalb kollha u napprezzaw illi tgħinu mill-personalitajiet ta' wan. Allura norukom kif tistgħu tivvotaw mbagħad nidħlu fil-ċina. Ivvota l-aktar personalità favorita tiegħek ta' kull żmien. Ibgħat SMS fuq 5061-5008. Mela, Vanessa kienet tippreparaw hekk. Tiġib l-ingredienti għandek il-fula se tinsomma. Il-fuli. Mhux vera. Mela ħbieb hemmhekk orejnikom kif tistgħu tibagħtu SMS għall-votazzjoni. Ħafna din jistaqsuni, tista' tivvoti iktar minn darba iva. Ġifri jekk eżempju ktibt wejn Akwelina, tista' tivvota kemm il-darba tixtieq. Tista' tivvota eżempju għal wejn Akwelina llum sija wara terġa' tivvota jiena fal Peter. Għax forsi t-nejn huma favoriti tiegħek, tajjeb, ġifri tista' tivvota kemm tixtieq. Tajjeb, mela Vanessa, tit nitugħhom l-ewwel ingredienti. Iva, mela. Tajjeb, inti se tibda froġa tal-ispagetti ismar. Tajjeb, mela il-kok illum hija Vanessa Mibsud, din hija riċetta l-persuna. Tajjeb. Eħe, jiena għax ħana nagħmilhom ishom waħda waħda għall-persuna. Iżgħu għandna mdorrijin id-da. Eh, bħala star, għandna mdorrijin id-da, nagħmlu waħda kbira u tqatta biċċiet minnha. Froġa mhux hekk. Għala Maltija. Ma għandna prova nagħmilhom nara waħditek, tista' tqattaħhom xorta slajsi żgħar ikun tajbin anke l-appetizer. Mela jekk pereżempju ser tisti din in-nies id-dar, tajjeb, jien naħseb tkun żewġ koppji erba' min-nies. Ovvjament tittamel times four l-ingredjenti li ser nagħtuhom hawnhekk. Tajjeb, mela għandek bżonn 100 gramma spaghetti ismar. Tajjeb, daqs żewġ imaref fuq, biċċtejn bacon, ftit tursin, żewġ imaref ġobbon maħkuk, melħ u bżar u żejt taż-żebbuġa. Mela dawk huma l-ingredjenti ħbieb infakrukom illi. Bajda ktibtilkom bajda. Le, ma ktibtinniex. Mela nżidu bajda, bajda waħda? Iva. Bajda kompluta mhux isfar. Le, le waħda, waħda sieħa. Mela bajda, mela nżidu bajda. Tajjeb, mela aktar tard nerġgħu nagħtukom dawn l-ingredjenti ħalli għal min forsi ma niżdilhomx kollha u aktar tard ikunu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Fidejk Vanessa. Okej, mela jiena bdejt inqaxxar il-ful. U għandi l-bacon lesta hawnhekk kulma qed nistenna li għalli li l-ma ħanibda nagħli l
l-spaghetti. Issa li ħanamlu mbagħad meta malli konna l-spaghetti lest. Nieħdu ftit, issa daqħat mu ħajqot jagħmel mit gramma mit gramma. Sa mit gramma dejjem bej wieħed u ieħor kif tikkalkulaw intom, dak jekk qed tagħmilha ġo restorant mod id-dar. Taqbad. Ħan uqot attent. Taqbad isu ponne. Għax fruġ għan għafna mela uġil li għamil t-frejjes fħajti, ġifi. Iva, iva. Għalek għan għamil għahda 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 Ekku. Tlaqna. Mela, mbagħad ġo reċipjent ħan għamlu pon spaghetti dak għadu qed jagħlim, ma baqgħu naqra oħra. Pon spaghetti jew tarja, ma flok tarja ħan nżaw l-spaghetti llum, ħanqatta' ftit tursin, ftit fuq biex tgħid bacon imqatta'. Għandek biżejjed fuq? Għandek biżejjed fuq. Għandi iktar fuq li qattajt issa daw naqra li għandi. Għallek wieħed taxi. Jina l-ħajruni talek innaħlek għalaj. Inħawdu bajda, ġobbon maħkuk, ħanġibu hawnhekk ukoll. Inħawdu kollox daqqa, naqra żejt taż-żebbuġa ġo taġen, issa dak taġen jiena ġibtilu għax qisu joħodlok forma ta' waħda. Insaħnu naqra t-taġen. Ejsu, għax tiġi jisu taqsdik il-daqs. Insaħnu t-taġen u naqluwa. Issa, għaraw li tkun, għaxi, issa biħtaħħa li kollak innaqra armiċa jek tal-dak. Ġin naraw li tiħu naqra kulurek, forsi nitċekja għu naqra undawru għanna ħal-oħra. Mela, d-nasum li s-sat konserti, b'da minna unu ftit tal-kien. Iva, għan ħammorru għall-ewwel messaġġ promozjonali fejn niltaqgħu Marita, grazzi għal Konimex, u mbagħad wara nilqgħu magħna lil Lalangat, tux hekk Peter. Nilqgħu magħna lil Lalangat, konsulent tax-xar u l-qurrija. Però nfakkarkom ukoll li hemm għaddej in-numru tal-SMS ta' Espresso. Mhux tal-votazzjoni tal-Malta Television Awards, tajjeb ta' Espresso. Ħan urukom in-numru u intom tistgħu terbħu wkoll ma' dan il-programm. Livri importanti ħafna tibatulna l-kummenti tagħkom u tinkludu simkom u kunjomkom. Sa dan it-tant Vanessa tibqa' ddejja fil-ċina u aħna se nimmorru niltaqgħu Marita grazzi għal Konimex. SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' terba' saq u king size. Dor sil Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali qed nidru aħna Rita. Orra, qed nidru daqsxejn. Ħafna u ħafna kaxxi, grazzi għal Konimex għodu attenti għall-offerti li ser tad-dinna Rita. Mela, x'issa tirra, jiena mhux ħażin. Nispera tinstab tajjeb. Mela, mela, mela. Qed jitbiddel it-temp u aħna nibdew narranġaw law u naqalgħu lem. Oh, mhux hekk. U l-istorage boxes hija l-iktar ħaġa importanti li nistgħu nsibu fid-dar għax norganizzaw dan. Fejn ħanibdew għax għandna ħafna nibdew minn hawn. Ejja, tlaqna ħanibdew minn hawnhekk. Varjetà ta' storage boxes ta' kull qies u ta' kull għamla. Ara, di per eżempju, u daw kollha bil-handil jikklippja. Mela ħanej li s-sena, meta nurilhom hekk, ara li t-telespettaturi tagħna. Tara? Ara, bil-handil hekk. Jikklippja biex dak li nagħlqu ġol storage boxes. Eżatt. Inkunu ċerti li jiena laqta jepu jissiġilla ruħu. Ħanejdlek peress li huma tal-plastik. Anka, per eżempju, jinnna fek titfaħħaf xi garax jew hekk. Ejja, ħafna min-nies ġewġ garax jew fuq raf. Imma inti tkun taf x'għandek x'inti. Taf kemm jiġi sinjuri. 1095. Anna waħda ikbar minna. Is-sibunna ħafna ikbar imma jiena kien impossibbli li nġib kollox. Ara l-istess, ara tara. Eħe. Jiġifieri. U tistgħu tagħmluhom fuq xulxin. Mhux hekk. Dawn l-storage boxes. Aktar. Issa. Minn fejn ħammorru fuq ta' quddiem? Ah, mela, mill-fidejk. Ara dawn naqra iżgħar. Ejja. Daw bil-handil, għax kultant ikonna l-crafts. Jużaw ħafna l-crafts. Ara kemm ħelwa. Ara kemm ħelwa bil-handil inti tiġġorra miegħek. L-istess inqalaq tajb ħafna biex dak li jkollna
ġofija ma jistax jaqanna. Għanejt li kam kattfall. Għanxindawk il-lapsijiet li kollom u kuluri. U tajdaw fejħan. Għanfarit ta' xar ta' tfajlit. Ditaf kemi? 7 eurobis. 7 eurobis. Din, nara, simili ta' din, nara. E tara, simili ta' din, forse tkun trid waħda iżgħar. Għaxem. 8 euro. Eħe. Hemm ta' kull qis. Proset. Eħe. Din l-istess għandek l-istess għamla tagħha, però Għaw, faċli tabbix tal-għamla. Faċli biex tal-għamla. U mu jiklipja d-għamla. Di, per eżempju, daċxajn iżjaċċata fejn se mpoġġu għom u importanti biex indefsu għom għal-qis li rridu għom. Issa unek ma nistawx nurukom kollox, eżist tal-spettaturi tagħna, din taraw id-dettalji fuq l-iskrin tajjeb morru għant il-Konimex ċempju għal aktar informazzjoni, per eżempju, kien hemm miniċempju għal-ħinijiet tal-ftuħ. Isma, illum sax kien id-dumu miftuħin. ċempju, għandu numru ta' telefon, triq il-pitkali għattart, ma nkonfix. Mis-seba' nofsa, seba' nofsa, għaz il-ħimmu problema, mis-seba' nofsa, vera. Għanna dak li kun ikun id-ċempju. Għara di, kemm hija komda. Ejja. Pantry box. Ejja, konna ħafna affarijiet x'nerfaw. U kull mija 1195 ta' eħe. U ħanajlek il-plastik, kulħadd jaf kemm hu materjal li jservi. Din bħall-għamla li orejtkom qabel. Ara. Il-qies huwa differenti. 1295. Biex norinkom li kull qies minn kull stajl li tista' sibu kull qies. Mela, għandi dawn ara quddiem. Tajjeb ħantawlhom naqra hawnhekk. Ara di bil-handle żgħira. Forsi trid tieħu xi lunch, forsi r-raġel ikun irid jieħu xi lunch fiha. Jew hops. Għax ikun ħajdum ġurnata. Bil-handle, tista' ġorra minn. Kemm hija komda, għandkom daqsijiet differenti kull mi 4 euro, sta se juri di. Ġifieri morru għand il-Konimex. Ejdu l-għal rajtu r-riklamma u. Għati għaf li l-plastik ma jispiċċaqat. Ekku. Di set sa tlieta. Eh, di għandek tlieta ġofija. Hemm tlieta ġofija. Eh, all right, stajjer. Tlieta isin differenti, l-istess kollha jikklippjaw. U kollha bil-handle ara, kemm huma komdi ara, tiftaħhom bad għandek oħra. Proset, eh? Mela. Issa orini naqra dik il-borma. Ħa nori għax ġibta kellin deffisa. Għax il-borma tintalab ħafna kull 100 20 euro. Issa di il-famuża borma. Li inti għandek it-toqob hemmhekk li hija passatur. Tuża ħafna l-laġin. Issa meta għajdli ma jqalix latu le. Għaliex din qed tara xi ntaqliba ras għall-isfel, anke ras għall-isfel, latu ma jqaqat. U inti saffi laġin minn ġofija. Jekk forsi din jarawna dawk l-anzjani. Għandha taf kemm inħobbu nsajru laġin. Issa. Kxaxe. Daw komdi, daw komdi. Ċwivet. Inna fi kollok ċwivet. Xafarit ta' xar. Inna vitu għaffariet minn daw. Mux għalli, 95. Per eżempju, tara kollok u t-organizza kollox. Inna dejjem tal-lim li ktar ma tkun organizzat fil-ħajja. Inna xana jgħidlek, nitilfu ħafna affarijiet minħabba dizorganizzazzjoni. 1095 għandek bit-2 kif qegħdin taraw u għandek 1495 qegħdin bit-3. Tajjeb malaj malaj għandek dawk ta' qudiem għaliex għadilna inqas minn minuta. Iva, għandna l-storage box tal-kxaxen l-kbira. Mela, jekk id-direttur jista' jġibilna dik ta' isfel l-storage box tal-kxaxen l-kbira, għandek dawk il-bins u kollox. Eħe, bins, hemm ħafna varjetà kbira ta' bins u hemm kull qis. U aktar kaxxi tal-istorage hawnhekk isin kollha differenti. Ħbieb morru għand il-Konimex. Ser tiltaqgħu Marita, mara l-istaff tagħha. Għandkom staff vera friendly hemmhekk, kull vera. Ġifieri naf li tgħinu lil ħafna tal-ispettaturi tagħna. Triq il-pitkali ħattart, jew ċempju n-numru li din taraw fuq l-iskrin, tiftħu anke dak in-nofs nhar il-ħadd fil-għodu. Tajjeb, ġifieri dawk kollha li. Mit-tminja sa s-sija nkunu miftuħin. Ġifieri l-ħadd tistgħu tmorru wkoll. Grazzi Rita. Thank you inti. Grazzi Konimex. Inkomplu il-programm Espresso, għarajja ser tkomplu taraw l-Vanessa li għaddeja bl-ewwel riċetta tagħha li hija froġa tal-ispagetti ismar u allura d-direzzjoni minn ħin għal ħin tkun qed tinkwadranna x'qed tagħmel propju Vanessa fil-kċina u aktar tard ser nibdew l-ikla prinċipali mela l-froġa ħanużawhom bħala starter tajjeb u Vanessa għadha għaddeja bil-ħidma fuqha. Fil-waqt illi aktar tard ser tkun qed tagħmel salamun, qed li huxek Vanessa. Salamun, salamun flaġina b'max tal-passartu arabali b'kontorn ta' bżar ikkulurit. Sa dan it-tant, nfakkarkom biex tkomplu dejjem titħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Tinsewx illi l-erba 10 ta' Mejju ser inkun qegħdin nagħmlu Espresso Mother's Day Lunch hemm fuq Facebook hemm l-informazzjoni kollha. Jiena qatt miegħi Alan Gatti lu naqra ma narak Alan. Kif kien light? Light u light. Inti tinvolvi ruħek f'dawk iż-żminijiet. Nħobbu ħafna, nħobb il-ġimgħa kbira. Minn sabiħ ta'.
Jiena nemmen li huwa żmien isbaħ mill-miniet. Żmien sabiħ. Jiena nemmen li t-tnejn għandhom is-sabiħ tagħhom, però naħseb illi żmien tal-ġimgħa l-oħra żmien li għaddejna minnu jinvolvi ħafna iktar nies. Bejn wirjiet, bejn is-slips u fil-purċessjoni, bejn dilettanti. Il-miniġi kummerċjali. Miniet huwa kummerċ. Mora, taw minn forsi għadu jizzejjen u bambin u għek, ma kemma, minn jizzejjen u għasandu bambin. Tara ħafna, fint, infatti. Ma l-ġemma l-oħra jek, nistaw nibdew. Najt il-kbir jozob din mens mbagħad. L-ewwel is u l-ikbar festa tal-Knisja u apparti minn hekk naħseb illi hija l-iktar festa b'saħħitha li għadha anke fir-reliġjon tagħna, ġifieri hija xi ħaġa normali. Ħafna nies involuti. Ħafna. Però mill-ġimgħa mqazza immorru għax-xar sieħbi. Iwa. Illum ser inkun qegħdin nitkellmu. Fir-rutina. Ħa nkunu qegħdin nitkellmu dwar sistemi ġodda ta' hair extensions. Issa meta ngħidu hair extensions ħafna forsi tfajliet imorru biex minn xar qasir itgħu għal xar twil. Forsi anke mill-lat ta' moda jew anke mill-lat ta' dera. Però hemm hair extensions illi jżidu l-volum, hair extensions minħabba ċertu kundizzjonijiet. Mela, eżatt, il-cold hair dawn huma hija teknika ġdida, jisimha cold hair. Is-sistema tal-cold hair tista' tagħmel wejn dak li għadek hemm għad. Jekk inti hemm żagħżugħa, hemm tfajla, hemm xi ħadd qed jarana, jagħmel l-extensions regolari u dejjem hemm l-extensions tal-kollha, ħa ngħidlu x'inhu l-benefiċċju għalfejn għandu jagħżel cold hair u ma jkomplix għaddej bl-extensions tal-kollha. Mela anke jekk forsi mhux intom, ma bħalissa jkun hemm ħafna ġenituri għal għandi jseguna jgħidu dan qed jgħid għat-tifla tiegħi. Eżatt. Mela, x'inhu d-differenza bejn l-extensions tal-kollha u l-extensions li huma cold hair. Il-cold hair hija inizjattiva ġdida illi wara li saru ħafna studji, wara li saru ħafna riċerki, u wara anka li saru ħafna eżamijiet propju fuq ix-xara. X'ġara? Aħna nafu li meta inti għandek persuna, għandek tfajla, għandek mara, illi ilha tagħmel l-extensions żmien, hemmhekk jibda jsir ħsara fix-xar. Ikollok partijiet mix-xar illi jitqatta. Difri persuna tfajla li għandajna fuq 20 sena, 25 sena. U jilla ta' minna monta extensions. Għal daw l-ħar 5 snin. Tneħħi ta' għamil, tneħħi ta' għamil. Għal daw l-ħar 4 snin, 5 snin. Extensions tal-kolla din nejdu. Extensions tal-kolla. Uma xin uma, ixin id-ditta. Taħt klima forma uma. Imma forsi għaw minn jelek isma ma jekk id-ditta tkun tajba, forsi jett titkellem għal daw l-inferiuri li nġibu għahna minn fuq l-internet. Għalix Iva, jeżistu li għajdu l-ek li huma keratin bond u ma tkunx keratin bond, tkun kolla normali. Però, il-lija, għet nitkellem fuq kwalinkwa. By time, taqlaw tpoġġi, dejjem għet taqsam tibrekja ix-xara. Illum light u brekjajt 20 xara, lada pet night u brekjajt 5 xariet, u dejjem it-tella l-ammont. Id-dajjem iż-żid il-ħsara. Mela, dik hija waħda. Bil-cold hair dan ma jeżistix. Għaliex il-cold hair is-sistema tagħhom. Mhux xorta tqabbad. Ma differenzi għadi wejn. Nifhem tajjeb. Inti għandek xar dan naturali jkun. Mela x-xar naturali. Eżatt, u qed qabdu max-xar tiegħek. Max-xar tiegħek. Tajjeb. Issa qabbad il-problema. Kif tqabbad il-problema? Fim? Il-problema kif tqabbad. Isma' jekk hemm min jixtieq jistaqsi xi mistoqsija lil-lalan. Ħbieb, aħna niftħu l-linji tagħna, tajjeb, hemm tistgħu ċemplu 212-27-15 jew kellha 6, kif ngħid dejjem jekk l-istazzjonijiet tagħna huma osra u informattivi. Jien ma nemmilx fit-tul għax imbagħad tiġi boring u tiġi dragging. Allura aħna l-istazzjonijiet tagħna nħalluhom osra u informattivi. Però tħallux għall-aħħar biex iċemplu, jew kif jitilqu l-mistiedna. Fil-fatt għandna telefonata, bonġun sellmu, skuża nwaq. Bonġun sellimlek. Bonġun. Għajdinna. Qed jisimek ta'? Għalejtik, għandi tifel għandu 13 years. Tifel għandu 13 sena, Iva? U kellu 10 ġoċaru. U it-tabib ġifiri taħxampu. U xsiltilu biħu ekkul 10 marritlu. Issa mal-hairline għandu jisa dawra ek bajda. Il-ġilda jisa tilfet il-pigment. Mandux 10 iktar. Tilfet il-pigment. Sorry? Tilfet il-pigment, il-ġilda ġilt bajda. Eħe, ġilt bajda iktar mill-ġilda tiegħu normali. Normali. Hairline hekk. Tkun tilfet il-pigment. Mela, f'dak il-każ ikun irid jagħmel ċertu trattament biex jarġa' jġib il-pigment lura. U qed tidher. Jiġifieri anġa tal-ġilda. Hija viżibbli.
ħarej l-ek senamlu, senjura, l-għonet għet jistaqsik mistoqsi jekku ġvizibli, ġifri t-der? Jifim, ma t-għam meċar l-fu. T-der. T-der, u għaxie għafet l-falek. Għal-nitħasin xieġġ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 
tiegħu x'ma nistax, din fuq televiżjoni. Blenna jismu. Issewwa, issa inti dak it-tabib naħseb illi qallek ukoll li dak suppostu żaħar 15-il ġurnata. Le, dak iżu qastulu jena. Imma użajtu iktar minn 15-il ġurnata? Le, le, jiġifieri. Użajtu iktar minn 15-il ġurnata? Naħseb għax żejru sakemm spiċċa, naħseb kienu hekk. Ma inti naħseb illi infurmak it-tabib illi tuża. Jew it-tabib jew l-ispiżjar minn tajulek infurmak. Għaliex ċertu prodotti titoqgħod attenta għaliex ċertu prodotti jkun fihom l-isteroid. Sa dak il-prodott li tissemmi inti naf x'inhu jispiċċa b'lelle hux hekk isem. Eżatt. Dak il-prodott huwa prodott li ġew fih fih l-isteroid. Dak huwa prodott li suppost użah għal 15-il ġurnata biss. Jekk mu dam xi 18 days, jiena jiġifieri sakemm ma rajtux 10. 18-15 qegħdin nitkellmu l-istess kienet jużah kuljum mhux hekk. Iva, u jħallek xi 5 minutes daru. Uħlieħ? Iva. Ħafna. Naħseb illi l-ammont kien eseġerat. Dik li ġara. Bek tlift il-pigment. So issa, l-ewwel ħaġa issa x'għed juża? Xampu komuni? Issa raġa' beda bix-xampu normali. Le, hija ħajar ġejġi fl-istess problema. Għax dik hija kondizzjoni. Inti ma tistax din hija xi ħaġa li ħankun onest m'hawnx informazzjoni biżejjed bekk qed nibqa' nsaqsik biex minnek għall-inqas jitgħallem ħadd ieħor ta'. L-ewwel nies grazzi tal-ċempilt għaliex kieku ma jkunux nies bħalek aħna ċertu affarijiet ma nkunx ġom oħna li nistgħu niftħuhom. Għaliex aħna wara kollox moħħ bħal tagħkom għandna. Li tittamel huwa li wara tibqa' titratta. Issa, zom il-linja, sinjura. Għatkelmek il-reġija. Għanik kontattijak. Għanik kontattijak wara unna jillek xie t-tamil. Pero ma t-istax ti, għafwejn. Mela, zom naqra l-linja. Taħħa jgħdulek il-detalji, għana d-dom il-lanax minnħabba. Grazie, għax minnħabba jtika ta' xandir ma' nkunux nistaqsu. Ovvijament jindejem nejtu, di nejda ma' l-missidna kolla li għahna jkonna. Għallan f'dan il-kazzetti wieġeb, skont li jgħetejdlu s-sinjura. Ġifiri, la' rajt il-tifel, la' rajt il-prodott, eħimma ġifiri. Biex namlu għacħar. Ġifri, inti qed twieġeb fuq dak li jettejt minn tixtara. Però din hija kunduzzjoni wejn li fil ara aħna Malta għandna umdita għolja ħafna. Għandna sħana tremenda u għandna problema. Għax aħna Malta mezzu m'għandniex. Peress li aħna gżira, il-bilgħa dik ix-xemx kollha, in-nies jomu, ġosan Girgor, illum ħareġ din ix-xita. Jiġifieri ħankun onest, jiena bniedem eżempju li nitrefilja bil-mutur, inpoġġih quddiem fil-garax, niġi fil-qotru tantxan dawwar għall-karozza. Għaliex aħna Malta gżira u ma rajda. Allura anka l-arja t-temp it-tsiżi biex tinħakem minn dawn it-tieni kundizzjoni. Din hija kundizzjoni il-qoxra fir-ras illi tilab ħafna permezz tal-arja, tat-temperatura. Allura li jiġri jiena li ma naqbilx biss huwa illi meta jkollok persuna bħal da u din hija kundizzjoni, kundizzjoni ma tistax tiqaf issegwi l-istruzzjonijiet, eżatt. Tit bil-fors, tkompli segwi l-individu, għax inkella l-individu ħarġa jispiċċa fil-kondizzjoni. Mela li ġara 99% li s-senjura ma kellix komunikazzjoni tajba u ma komunikaċ tajb ma minn kienet jirrikomandala, minn kienet jirrikomandala 99% li għalla, pero ħafna nies li din tiġri normali, jina jiġu ħafna nies jgħidu l-isma, kont morta, kont mort, u bat ġara. U bat kien tal idaw, u bat ġara. U bat ħassajt nitajjeb u arbejt kollox minn ideja. Mela, għalla, nanna telefonata oħra, nsemmulek, bonġu. Hello. Hello. Għajdinna. Ħanni liħi. Jina għandi orija ta' raxi, tikonni ħafna. Mela, ħanni liħi s-sena. U laħsi laħs ċitla li bit fiġi, ma xikonni ħafna, u dajem noħroġ minn ġarra ta' raxi. Ejżu, Brija, imeta għedna mela ma subajja, insiba isa trap, xinu? Isu trap, eżat, dik hija parti hija normali tal-brija. Hija normali tal-brija, però żomm il-linja, ħalli jieħdu lek in-numru tat-telefon. Ħalli sa di kolesterol u ta' xejn tas-sukkor. Ma fimtix. X'inhu għax li ma fimnikx sinjura? Eh? Erġa' repeti. Inti diabetika?
Iva. Mela, ħan ispiega lek xi ħaġa oner. Mela, ħan ngħidlek ħalli ma nżommux fuq il-linja. Biex isimeta? Eżatt, mela, ħalli ma nżommux fuq il-linja. Ser joħdulek id-dettalji tiegħek, tajjeb. Alan ser ikun qed jitkellem b'mod ġenerali, jiġifieri erġgħu l-set tat-televiżjoni, però ħa joħodlek id-dettalji tiegħu jkellmek b'mod privat. Tajjeb, żomm il-linja. Mela, Alan. Meta inti għandek kundizzjoni bħal ma semmet is-senjura, wow ħafna nies, jidhek isma' jiena nagħmel hekk u taħdif rejja jkolli qisu abjad. Dak huwa l-brija wejn. Però meta għandek. Sena skun missej ċarek imma. Min ikollu l-brija kontinwa jispiċċa iħokk. U jħokk għaliex inti meta tħokk il-self-feeling tiegħek tkun ta' mistrih. Allura. Għal-ftit sekondi. Għal-ftit sekondi. Però mbagħad tiġi passion of pleasure. Sawa, u dik hija xi ħaġa li bnedem ikompli jagħmilha. Imma meta inti għandek persuna li huwa diabetiku, hemm riskju. Għajd li mażajr kbir riskju ħatmu l-istess, għax mhux kulħadd huwa l-istess. Hemm riskju huma li toħroġ anke l-ferita ta' tsokkor ġo rasek. Ma tfiqx. Huwa ħafna iktar diffiċli. Ġifri bil-ħaq tkun iggravajt is-sitwazzjoni. Issa għax inti l-problema tkun di. Jista' jkun li għadek kemm ħsilt idejk. Bid-detergent tal-platti. Li dan il-pH tiegħu, forsi l-ġimgħa li ġejna bdew naqfu il-pH ukoll, għax huwa importanti ħafna. Il-pH tiegħu dan tad-detergent tal-platti, l-ewwel ħaġa 90% ikun alkalin. U jkun il fuq minn 7, ġej jkun xi 8.2, 8 pH. Allura dan huwa alkalin, alkalin aħna għandna minn 7 sa 0 huwa acid. U dak huma affarijiet li jagħmlu l-ġid. Għax-xara, għall-qurrija, għall-skin, għall-komplement tal-ġisem kollu. U bat għandek il-natural li huwa 7, u bat għandek mis 7 il-fuq li il-14, li dan huwa alkalin. Id-detergent tal-platti, jekk ikun detergent iżjed tajjeb, ġifieri ħajkun detergent li ġej minn brand li huma tajbin, konċentrati, ħajkun detergent b'saħħtu. Issa ħafna nies nafu li jużaw detergent tajbin. Allura inti għandek detergent li huwa alkalin. Ħsilt idejk bih, ħafna nies jagħmlu għadi. Mort mis xarek. Ħsilt il-platti, laħlaħt idejk, u ħsilt ixxuttajt is-servetta, id-detergent baqa' ma' jdejk. Meta inti ħakkejt rasek, qed ħokk rasek b'effett ta' detergent li huwa alkalin. U qed toħloq kundizzjoni. Mela, għandna l-aħħar telefonata Peter, laqgħu bil-bir illum sieħbi. Eh, kienu tissennok. Mela, bonġu nsemmulek. Bonġu. Għajdinna. Grazie tal-programm. Grazie li tagħżel espresso filgħodu, ta' napprezza. Għajdinna. Ħanajlek, jien għali ħafna xar. U kelli ħafna xar u ħfifit li xar għandek xi prodott forsi nista' nagħmlu ma' xar. Kemm għandek età, sinjura? 40. 40. U meta tgħidli ħfifitlek jiġifieri qed tara hair loss jew inbidlet. Għax xi wkoll jien ukoll naqas li xari. Kelli ħafna xar u issa ħfifit li ġiet niftit xar. Eħe, jista' jkun ukoll li dawn huma change tal-individwu. Jiġifieri m'għandekx għalfejn toqgħod tinkwieta u tallarma ruħek. Għaliex da? Normali mela. Mhux normali, ma tistax tgħid li huwa normali, huwa tajjeb illi tkellem xi ħadd bħali u tagħmel konsultazzjoni. Sewwa jkun qed jara u għandek. Nerġa' ngħid illi Alan hawnhekk qed iwieġeb fuq li qed tgħidu sinjura, mhux qed jara xarek, ġifieri qed iwieġeb b'mod ġenerali. Sewwa, jista' jkun illi hija xi ħaġa normali. Allura m'għandekx xi fejn taqbad tallarma ruħek. U għamil żball. Jiena nkun onest miegħek, inti għamil żball. Għax inti saqsejtni għall-prodott minn għalim qed narak. U dak huwa żball. Qed ħatom fuq il-flus u jista' jkun li ma noqtokx. Jiena meta tagħmlu hekk inħoss. Illi daqs li kieku għalaqt li għajnejja, it-tini ċaġa f'idejja li prova noqtok biha. Għax inti hawnhekk qed twieġeb b'mod ġenerali mhux qed jara. Jiena għandik parir, sib xi ħadd bħali. Sib konsulent tax-xar, sinjura u l-qurrija. Li jagħmel diagnostic system, jara x'hemm ġewwa u barra, u mbagħad minn hemmhekk flimkien għax id-diagnostic system hija ħafna easy biex tifhimha. Li anka inti stess kważi kważi tinduna x'għandek. U hemmhekk inti tkun tista' mingħajr ħafna problemi tixtri prodott wieħed u dak il-prodott ikun żgur ħajoltok. Mela ħadd issejf jagħti fuq ħafna flus fil-vojt. Qed ngħidha dan b'responsabilità ta' xi nara ħafna nies wejn illi jiġu quddiemi basket minn daw ta' supermarkets ta' shopping. Mim li prodotti u hija ħasra vera, ikollhom ħafna prodotti huma l-istess. Li jkollhom differenti d-ditta.
Signora, grazie tal-intervent tijak, għalan uġbek mod ġenerali. Ringrazzjak. Però jek ixtieq aktar informazzjoni tista' żomm il-linja ta' u mbagħad inċemplu lek mod privat, tajjeb? Grazzi, grazzi tal-informazzjoni. Grazzi tat-telefonata. Mela fadlilna minuta jek trid tikkonkludi fuq il-cold care, għax dak nistuġġi. Però meta tkun ta' telefons, in-nies ħajsaqsu jagħmlu pjaċiri wieġeb. Ara, il-cold care wejn huma extensions illi laqtu ikkaferjaw ħafna problemi. Dawk in-nies li jagħmlu l-extensions, u min jagħmel l-extensions jekkaw il-ġenituri għaf xed ngħid, jagħmlu lek anke ġranet sħaħ jieħdu pilloli tal-uġi ħtaras, għaliex wara li jagħmlu jgħidu lek isma' jkolli ġbit, eċetera. Bil-cold care da ma jeżistix. Dawk in-nies li għandhom ftit ċar. Ftit cold care, daw jaqdu permess tal-kesħa u mhux sħaħ. Le, ħaqqas bil-kesħa. Bil-human buoyancy. Għax kienu bil-kesħa li kienu jagħmlu xorta ħsara. Għax inti daqs kemm hu ħażin in-nar u ħażin il-ksieħ. Infatti għandek. Kesħa b'ammont ta' kesħa seġerata jaqtaw anke ċertu materjal. Ġifieri jeżistu affarijiet illi b'ċertu kesħa seġerata, sew jaqtaw anke ċertu materjal. Le qed nitkellmu bil-human buoyancy, bis-sħana tal-ġisem stess, daw tista' taqbadhom u tmur tagħmilhom l-argotti ġo ġnien. Għax m'għandek bżonn xejn. La wires, la dawl, xej. M'għandek bżonn xej. Jeħlu bil-human buoyancy tal-individwu. L-iktar ħaġa li huma qegħdin effettivi wkoll għal dawk in-nies li forsi għandhom ftit ċarhom ħafifa minn fuq. Dawk in-nies li għandhom ftit ċarhom ħafifa minn fuq għandhom iċ-ċans jimlew. Ħafna nies jgħidulek ismajna il-frenza tinkwetani, ma ċandi dik il-frenza folta. Però in-nies ukoll tħalli ħafna jien nagħmel appell nalaqbih illi jekk qed tinnota xi ħaġa mhux normali u mhux tas-soltu. Grazzi Alan, grazzi li kont magħna u grazzi li t-telespettaturi li intervjenew ukoll waqt din is-sezzjoni sar il-ħin illi nawguraw happy birthday lil dawk illi llum qegħdin jiċċelebraw il-birthday propju li huma parti mill-fan club ta' dawn l-istazzjonijiet. Happy birthday lil dawk li l-lum l-20 ta' aprila tiċċelebraw li snienhom Nicole Rapa mill-Imqabba, George Kalleja minn ħalqol, Mirita Xkembri minn San Pawl il-Baħar, Kristina Kakija mill-Fgura, Justin Cardona minn San Juan. Illum il-fwieħa ser tmur għand Rita Xkembri, grazzi lil Poland Waters di Perfumery fil-waqt lil Cake, ser imur għand George Kalleja, grazzi għal James Caterers. Grazzi il-dawn il-telespettaturi li ma part mill-fan club tagħna sa dan it-tant. Ħammorru għal ftit riklami wara nidħol fil-ċin ibqgħu magħna. Ibgħat SMS bismek ukoll jomok fuq 50615013 u fit-30 ta' Ġunju li ġej tista' tirbaħ saqqu king size dorsi l-Elixir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem, ibgħat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Pakket fenomenali mingħand Essence Hair and Beauty Center ta' Marsa Scala. Ixtri issa pakket b'dieta personalizzata. Tliet testijiet tal-BMI u 8 trattamenti li jiswew daqs 5 sigħat ġim għal prezz fenomenali ta' 195 euro. Ċempel issa, semmi espresso u flok 8 trattamenti insertinata 16-il trattament. Mela ċempel issa 2787-9665 u kull suċċess bħal ma kienu eluf ta' Maltin u Awċin. Ċempel lil Essence Hair and Beauty Center ta' Marsa Scala 2787-9665. L-Imperatore, pizza, pasta and grill. Għal din il-ġimgħa, ixtri Ariel XL Liquid 7 euro u 9 centesmu u tingħata ieħor b'xejn. Mille profumi, naxxar u żabbar,
Miftuħin mit-tnejn sas-sibt mit 8 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija. Għand Kallus Garden Center issibu pjanti, siġar, pots b'qisi indifferenti, għawar u ħafna pjanti staġjonali. Kallus Garden Center ta' triq l-imqabba siġġieri. Miftuħin kuljum il-ġurnata kollha, inkluż ħdut u festi. Matul dawn l-aħħar erba' snin, il-Gvern investa madwar 41 miljun euro f'enerġija rinnovabbli. Il-Gvern żamm l-weda tiegħu dik li inċentiva iżjed familji Maltin u Awċin sabiex jinvestu f'sistemi ta' enerġija rinnovabbli. Il-Gvern nieda numru ta' skemi ġodda fosthom għal dawk li m'għandhomx aċċess għall-bejt. Agħti dehra differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited ħalluqa. Intu sejjel lejn l-aeroport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbiegħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, king kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi-prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited ta' ħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Minn nhar il-Ħadd 23 April inaqdu ma' Fredu Rita u l-avventuri ħelwin tagħhom. U informa ruħek aħjar fost l-oħrajn dwar il-pensjonijiet u l-benefiċċji soċjali, dwar il-ħarsien soċjali u dwar l-importanza li taħdem f'xogħol regolari. Dan sabiex inti tippjana l-futur tiegħek aħjar. Aħseb għal għada. Nhar il-Ħadd 23 April fid-9 nies 10 ta' filgħaxija fuq 1 b'repetizzjoni it-2 fid-9 nies 4 ta' filgħodu. Minħaġa l-oħra ħbib waqt espresso, ir-riklami huma importanti li għandna tisostnu l-programm tagħna. Dik dak huwa s-satt ta' fatt. Però huwa importanti li anke ninformaw ruħna xaw fis-suq u dejjem tagħmlu użu minn dawk kollha li jgħinuna fil-programm tagħna espresso u l-programmi tal-istazzjonijiet tagħna One u One Radio. Mela fiex wasalna? Issa xi ħadd saqsina mistoqsija ħansib il-messaġġ sakemm tispjegana xi ħaġa tajjeb. Spjegana xi ħaġa u x'qed tagħmel. Mela jiena jekk issa tfajt il-bżar aħmar. U bżar kuluri ta' dej b'naqra ċili u b'naqra melħ bżar u zejt ta' zebbuġa. Importanti li zejt ta' zebbuġa tużaw prodott tajjeb. Għaxaw ħafna żjut li mhumiex zejt ta' zebbuġa, allura mhux. Aħna nużaw prodotti tajbin. Prodotti tajbin. Hawnhekk għandi pastart u qaraba li qed jagħli biex nagħmel max flok bil-patata, aħna nagħmluha bil-pastart u qaraba. So mbagħad nibdew il-qaraba. Dan kollox għall-main course u xejn. Dak għall-main course. Mela, ħanej għaddijuna Peter, għax għandna bżonn. Thank you. Waqt il-riklami Peter offri la kafe lil-Vanessa. U sakemm sar laħaq sar il-ħin biex nitlu onet. Tajjeb. Sada qed tant xi ħadd Jasmine Borsa sidma good morning. Proset tal-programm. Vanessa, jekk jogħġbok tista' tgħidli ftit kif nista' meta nagħmel il-froġa ndaw wara minn naħa l-oħra għax dejjem nispiċċa nfarraka kollha. Jekk jogħġbok dejjem u grazzi u proset ħafna. Mela tara Jasmine ser inwiġbuk, issa nikbu aktar hawn inwiġbu aktar naqraw aktar kummenti. Meta tagħmilha għal persuna waħda hekk ħadd taruk hemm mhu faċli iktar biex iddaw wara. Issa meta tkun waħda kbira minn dawk isom kejk. Issa jekk ikun taġen kbir l-aħjar li tużaw. Għatu tagħmluha hekk, ta' ilbuha u ma tagħmel. Platu. Jew platt, iskont kemm hu kbir it-taġen. Meta tkun kbira jinek nagħmel xili. Tispiċċa tfarraka vera. Issa meta tkun żgħira hekk mhux daqshekk diffiċli. Mela, hawnhekk għandi ftit spaghetti. Sewwa melħ u bżar. Issa ħanitfa'. Hawnhekk għandek l-ispaghetti. Ħanitfa' l-fur. Ħanitfa' l-bacon. Mela l-ispaghetti jismar. Tajjeb, ħatitfa' l-fur, ħatitfa' l-biċċtejn tal-bacon. Tursin. Tursin, ġobom maħkuk. Ġobom maħkuk. U bajda. U bajda. Nasib. Nasib li ħatħawwa tuġek. ħanħawduwa. ħanirġan saħħan it-taġen.
Mela taġen tfajtu naqra zejt. Naqra zejt ta' zebbuġa. Zejt ta' zebbuġa ta' vera. Ta' vera. Għawdu għan naqra biex taraw l-tħallat kollox. Umbat. Titfa kollox. Kellek il-zejt tiġa jahra, u xej? Iva, iva, iva. Zejt tiġa jahra. Mela ħat ifrixa. Ifrixi għadaq xej. Kemm jista' jkun tipprova tagħmilha ndaqs ħallissi b'mod indaqs imma insomma din dan huwa dix rustiku ħobb ħafna sajjar hekk u m'hemmx għalfej ta' perfezzjoni fihom dal-affarijiet. Mela dan huwa da ħanallu l waħda. Nfakkarkom li din nagħmlu froġa tal-ispaghetti ismar, 100 gramma spaghetti ismar, daq żewġ imare ful, biċċtejn bacon. Ftit tursin, żewġ imgħarrif ġobhom maħkub, melħub żgħar u żejt taż-żebbuġa u żidna bajda wkoll. Tajjeb, din hija riċetta l-persuna waħda, tajjeb, ġibek ħatamlu iktar tiżidu l-ingredjenti. Issa li għandha daqsxejn tuha ċansa kemm. Jifri pereżempju din imbagħad jekk taqbad platt tiddawwar kollox jgħinek il-platt. Issa bdi jiena. Hemmhekk naħseb il-problema kieku jien. Ejjew bi platt, jew it-taġni tal-pancakes kemm iddawwarhom hekk. Inkella. Issa jiena li ħanagħmel kull ma tridu din. Għadha mhux għadha ma saġax inti sa meta tinqela minn taħt tibbis iħibbis daqsxejn. Allura mbagħad inkun nistgħu niċċekkjaw kemm saret u suppost waħda hekk naqilbuha u għandha għandna naqilbuha sew. Mela fadlina żewġ minuti. Tiġà spjegajtilna li qed tagħmel il-kontorn tal-bżar ikkulurit. Il-max qed tagħmilha bil-pastard u l-arabali dak għall-main course. Ma nafx jekk tixtieq tispjegana naqra kif ser tagħmel is-salamun. Issa s-salamun ħaniftaħ biċċa għaġina sfirjulata. Ħanitfa' il-salamun fuqha, ħanagħmel ftit weraq tal-ispinaċi, naqra ta' dam imqaddet. Unalquha. Nalquha pakkett. Sewa. Nisfgħu li naqra l-isfar tal-bajda fuqha biex tieħu dak il-kulur. U qed insaħħan il-forn 220 grad. Iva. Irid ikun jaħra għalfejn għax l-ġina tal-isfirjat ma nafx hekk qattix qabel. Pereżempju dak il-butir kollu, jekk nagħmluha 180 grad kif nagħmlu l-ġina l-oħra, il-butir ħajibda jinħall u l-ġina ħadd ixxarrab u ħadd. Mhux ħadd titla' sabiħ. Allura għandha bżonn 220 grad. Mela tafx li sena eħe konsejxin. U kull ma trid 20 minuta bil-salam ukoll. Mela taf se nagħmlu ħamur naqra xi kummenti Facebook. Nagħmel telefona ta' malajr, jiġifieri sa kemm qed naqra l-kummenti ta' Facebook għandkom iċ-ċans li ċemplu. Tellalhom it-telefon Gianluca 217915 jew kellha 6. Ħanagħmlu kompetizzjoni waħda tal-envelopes. Ġifieri Vanessa, ħammu naqra xi kummenti, kompetizzjoni. Tajjeb, riklam, imbagħad niġi ħdejk qabel niltaqgħu ma' Albert mill-Valletta Green Festival u nitkellmu wkoll ma' Marset Buzuttil illum se nkun qed nitkellmu dwar il-biża' u l-hipnoterapija, l-fobjas, minn għandu fobjas mill-ġrieden, minn għandu fobjas jinnaf mill-loli, minn għandu fobja mis-sriep, se nkun qed nitkellmu dwar kif il-hipnoterapija tgħin. Però qegħdin taraw diversi kummenti fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, Bernardet Vella Mifsud, Bonju Dear Waiting for You, u għandet inna dak il-pupu, Margaret Bugelli, Bonju Wayne Vanessa u l-kru kollu, l-ġurnata tajba, u għamnet inna dik il-qalb, grazzi Kirby Kembri, Bonju Ħbib Espressin, nistenna lilkom, Paolo Bungajlas, Bonju Wayne Vanessa u l-kru kollu, l-ġurnata tajba, Tony Del Ceppo, Bonju Wayne u l-kulħat, l-ġurnata tajba, Mary Xriħa, Bonju Wayne, nit Happy Birthday l-ommi Carmen, l-birak kella l-birthday, mela Happy Belated Birthday Carmen, Catherine Camilleri, Bonju Espressini, l-ġurnata tajba lilkom u l-kru kollu ta'kom, Josephine Pach, għaltinna Bonju, Carmen Vassallo, Bonju Espressini u proset ħassolta tal-program, Silvia Camilleri, għaltinna Bonju, l-ġurnata tajba. Ta' jizmin, tiġa rajnih u weġibnih. Telefonata malaj, min? Louise, Bonju Louise. Hello, Louise, jina. X'ismek? Louise, jina. Louise, oraj, tajjeb, sowa għaluli. Mela, Louise, għandi malaj, erba envelopes hawnhekk. Ħames envelopes, qed nara l-ħelu rridu nħabbru l-riżultat tal-ħelu ta' dalwaqt. Mela. Allura, aniħu l-aħmar. L-aħmar. Mela ħa naraw x'għandna fl-aħmar. Min hu l-Prim Ministru preżenti Prim Ministru Taljan? Ara ismu. Wa isem
Le, dak ħażin li qed jgħid, għax xalli qed jgħid l-isem, dak li kellhom. Ismu, mhux kunjomu, kunjomu huwa meta tgħid xi ħadd jien naf ġentlom, ġifri jiġi xi ħaġa meta tgħid pereżempju jien naf għandi l-Peter kemm hu ġentlom, ġifri viċin, tajjeb, u ismu, u ismu. Ifakkarni pereżempju f'San Pawl jiena. Pezzinokrazij. X'inhu? Pezzinokrazij. Min? Pezzinokrazij. Stenna naqra. Jien qed ngħidlek ismu viċin San Pawl. U kunjomu meta tgħid xi ħadd pereżempju Peter kemm hu ġentlhom. Mhux qed ngħidlek, qed ngħidlek li kunjomu dak viċin dik il-kelma. Ġifieri mhux dak li qed ngħidlek. Le, risposta ħażina. Insellimlek. Ciao Luis. Ciao, grazzi, grazzi tal-li qed issegwina. Mela, daqshekk telefonati għalissa ser immorru għal messaġġ promozzjonali flimkien ma' Stellina. U llum ser inkun qed waslilkom destinazzjoni ġdida flimkien ma' Stellina's Holidays u jekk inti għandek il fuq minn 60 sena, iktar għandek toqgħod attent għal dan il-messaġġ promozzjonali. Wara nidħlu fil-kċina, dalwaqt niltaqgħu ma' Albert nitkellmu dwar il-Valletta Green Festival u Marset Buzuttil ukoll dwar il-ħipnoterapija. Stellina's Holidays. Ibgħat SMS bismek ukoll jomok fuq 506-15013 u fit-30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saq u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wiet Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibgħat SMS bismek u kull jomok fuq 506-15013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali, ftit paroli minn naħa tiegħi għaliex għandna ħafna u ħafna offerti qed intaraw lil Stellina u Stellina dejjem bl-offerti. It-telefon huwa sempliċi. 2-3-4-5-6-7-8-9. Faċli ħafna. Hemmhekk meta ċempel ser taqbad Stellina's Holidays. Għandhom ħafna vjaġġi, però llum għandna offerti speċjali. Super, mela, jekk inti ċempel bħalissa, tista' tifranka 200 euro. 200 euro. Alright. Issa fuq xi se nifrankom il-200 euro. Tur li aħna għandna tur famuż ħafna li se jmur id-Dolomiti. Wieħed mill-isbaħ postijiet ġewwa l-Ewropa għax hemmhekk il-muntanji huma spettakolari, ma mhix normali, għax huma muntanji griżi, aħna nara ħafna ritratti fil-fatt sakemm jiena qiegħda nitkellem. Dan it-tur se jmur darbtejn fis-sena, ħajmur f'Lulju u d-dati huma mill-21 sa 28 ta' Lulju u lieħor huwa mit-30 ta' Wissu sa 6 ta' Settembru. Mela dawk huma id-dati mill-21 ta' Lulju sa 28 ta' Lulju għandek ġimgħa. Tajjeb. U 30 ta' Wissu sa 6 ta' Settembru. Issa, kif nista' nifranka dawn il-200 euro? Spjega li naqra. Il-prezz suppost huwa 603 euro u li jinkludi il-flight mal-Air Malta għal Milan, it-taxxi kollha, seba' tilji li fuq akkomodazzjoni bed and breakfast ġo hotel verament ħelwa li fiha lift u li fiha anki wkoll pool. U għandek ukoll it-transfers. Biss jekk se ċempel issa, jekk inti se tkunu tnejn min-nies, ħanifrawkalkom 100 euro il-persuna se jiġi 503 euro. Jiġifieri minn 603 euro, jekk qed tmur inti u r-raġel, inti u l-mara, tajjeb żewġ persuni, kull persuni li jkunu, żewġ tieħbieb pereżempju, ħatifranka 100 euro int. U 100 euro l-persuna l-oħra. 200 euro. Mhux biżejjed. Illuqgħu mela. Jien għandi rispett kbir għal min għala 60 sena. Għax lo wasalna sa 60 għalija jien qed nasal ukoll ta' mażomma. Mela. Ħatihom rigal. Iva. Jekk inti għandek 60 għalqat is-60 ta' jiġibilna l-ID card għalqat is-60. Se nagħtikom diskawnt ieħor ta' 30 euro r-ras, jiġifieri 60 euro. Jiġifieri jekk inti ċempel fuq dan it-tur se nifrankawlek 260 euro
il-kopja offerta bħal diqat marajnija. Bla dubda xej, jekk intom għadkom kif għalaqtu 60 sena. Isma' jekk pereżempju jinna fandi 68 li 8 snin li għadtom is-sena. Żgur li intu! Jekk għandi 65 pereżempju. Kollox tajjeb. L-importanti li żewġ persuni biex jiggwadanjaw għadparti l-100 euro jiggwadanjaw 30 euro oħra skont kull persuna, irid ikollhom over 60. Ħa narok se nagħmlu massa dan il-post huwa verament ħelo. Sarentino jinsab fid-Dolomiti kif kont qed ngħidilkom, il-postijiet li se mmorru huma kollha bellezza. Ħammorru f'postijiet bħal nitilgħu fil-muntanji, ħanaraw lakes wieħed isbaħ mill-ieħor, se mmorru nżuru bliet bħal Bolzano, ħammorru Merano, dawn huma kollha verament sabiħ, kollha sbieħ surrounded bil-muntanji. Kollha daqs bajda imma b'pass rilassat, di importanti ħafna ċana kollha. Mhux ħafna ġen. Le, m'hemmx ġen. U aħna naddattaw il-programm, ovvjament għan skont il-persuni li aħna jkollna, dejjem nagħtukom il-free time, dejjem għandkom garanzija li ovvjament għandkom is-servizz li nagħtu dejjem aħna, servizz uniku, kemm fejn għandu x'aqsam l-ikelf, kemm fejn għandu x'aqsam is-seating tal-bass. Jiġifieri hija xi ħaġa li tittiġi biex t'esperjenza tagħha. Jiena taf x'i ngħidilkom ħbieb, fittxu fejn tfittxu, staqsu lil min staqsu, ħadd ma jgerger mis-servizz li tagħti Stellinas Holidays. Staqsu lil min staqsu. Ċemplu lil xi ħadd li jgħidu ġieli sifirtu ma' Stellina jgħidilkom iva. Kemm ħadd pjaċir, kemm kienet organizzata l-vaganza tiegħi. U l-istess dawn. Inti esperjenzajta ftit bil-ġranet li aħna nagħmlu magħkom sqalija. U kulħadd jgħidilna kemm ikunu organizzati differi bil-ħin minn x'ħin sa x'ħin ħadd morru l-post, se tagħmlu kollox organizzat. Jekk hawn xi ħadd li jħobb il-muntanji, jekk hawn xi ħadd li jħobb il-lakes, jekk hawn xi ħadd li jħobb imur bliet li huma mhux daqshekk bliet kbar f'dak il-ġen, imma jridu t-tranquillità wkoll din hija l-ħolidej għalik. U fil-fatt, meta aħna se mmorru wkoll f'Awwissu għandhom il-festa, festa unika imkien ma tara bħala qisha mini Oktober Fest. Jilbsu kostumi u jilbsu kostumi, ikollhom karrijiet, ikollhom il-fjuri, jitfgħu l-fjuri kulħadd, ikollhom ikla verament tajba fil-pjazza fleriri dik ta' Settembru. Imma f'talulju wkoll għandna offerta verament tajba nerġa' ngħidlek jekk inti trid dan l-affarijiet kollha li aħna tkellimna fuq. U nfakkar ukoll li se mmorru wieħed mill-postijiet sbieħ huma se naraw l-Earth Pyramids daw tarhom biss Dolomiti f'dan il-post partikolari. Mela ħan ikkonkludu 2345-67891 numru ċempel għal aktar informazzjoni, 100 euro skont kull persuna jekk issemmu li rajtu dan ir-riklamma wejn u jekk inti għandek aktar minn 60 sena intu l-persuna l-oħra li sejra miegħek tieħdu skont ieħor ta' 30 euro jiġifieri tifrankaw 130 euro kull persuna. Offerta limitata. Offerta limitata. Ċempel lista 2345-67891. Grazzi Stellina, grazzi Stellina Holidays. Grazzi Stellinas Holidays illi dejjem taħsbu f'kulħadd, grazzi li temnu f'Espresso. Dejjem importanti tagħmlu użu mill-isponsor sana u semmu li rajtu r-riklamma wejn, semmu li rajtu r-riklam f'Espresso, x'dik tgħinna ħafna tajjeb. Mela Vanessa, għandna l-proġa lesso xejn. Aħna nirikom kif meta jibbis naqra il-qiegħ, kemm iddawru għalek. Tkun żgħir hekk faċli biex iddawwara. Jekk kien kbira naqra diffiċli, rrid tiżgħati jew xi ħaġa oħra. U hekk mhux ġibna wkoll il-jażmin. Waħda lesta. Tidher tajba. Ara lista dik. Sanduq huwa ħabiba tiegħi. Mela dik hemmhekk. Issa tidna tuhom l-ingredjenti mela l-froġa lesta. Tajjeb, tidna tuhom l-ingredjenti tas-salamun. Il-main course tagħna llum. Salamun flaġina b'max tal-pastartu l-arabali b'kontorn ta' bżar ikkulurit. Mela l-kontorn tiġa minni hawnhekk. Il-max tal-passatur arabal li tiġa spjegajnilkom ukoll, ħanatukom l-ingredjenti. Din hija riċetta għal żewġ persuni, biċtejn fletti ta' salamun, aġina sfiljurata skont id-daqs ta' salamun, ftit spinaċi frisk, ftit ta' dam imqaddet, oxra tal-ummija maħkuka, żewġ arabaliet, 200 gramma pastard, marfa butir, bżar il-kulurit bajda u melħu bżar. Ħbieb, l-ingredjenti jkunu aktar tard fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Il-Facebook żommu ħaj il-ġurnata kollha. Fuq il-paġna tagħna ta' Facebook għandna wkoll l-avviż tal-Mother's Day lunch li ser nagħmlu l-erba' 10 ta' Mejju flimkien miegħi huma Agnes Pandolfino. Hija attività soċjali li ħan organizzaw aħna bħala Espresso 9812
3-0-3-0, faċ l-numru, 9-8-1-2-3-0-3-0. Mela, għandek l-ħġina, xek? L-ħġina. Issa la mun fuqa. Ija. Issa, għan itfala naqra. Spinaċi fiska. Mela, għandek l-ħġina li għattajt skont id-daqsa s-salamun, tajjeb. Sewa. Għandek l-salamun. Tada mimqaddet. Spinaċi, tada mimqaddet. U għan zit naqra basla ħadra, mqattaw dik it-tawwarija. Sewa. Ħatrem bel-ġo fija u xek? Mela. Għandressaqa. Ek, ħana laqa la uħatara. Għaxi uħed bħalit zero fil-kxina, l-ħġina t-siba t-sibti xtriqa. Siba l-esta mela mela. Għaxon bat biex tamillek mux daqsek diffiċli. Laqa xej, xon bat kem tamillek. Ma kikuħet li namill l-ħġina jennej li kħuħi għan korru. L-isfirjulat anka jenne vita li namill laqa xej. Dibdik s-siba s-sibti xtriqa l-esta. Ija, u għaproċess twil l-isfirjulat t-sijat u butir u t-tir. L-ħġina l-oħra iktar. Undrem blu għadaq xejnek. Issa, xelt il-forn aktar kmini, għara tal-limċ tajjeb. Għalli l-ħaq jisħon. Issa ser id-daħħalom fil-forn tajjeb u għandek kem xie 20 minutet li ux. 20 minuta, 220 grad. Mela tajtom naqra. Daqqa biex tifqom naqra l-arja. Nkalla tinfaqalna. Li għamilna unek, tajjeb, tajnjom naqra. U għemmek jattidlek bil. Għandi d-dix l-esta. L-isfra tal-bajt, u xek. Iva. U għanna wahda l-esta. L-esta. Alright, mela dawk bħalom ħatamel aktar, pero aħna tajnikom l-ingredienti għal żewġ persuni. Mela, illum l-starter hija froġa tal-ispagetti smar, spjegajnijilkom, tajnikom l-ingredienti. Il-main course huwa salamun, spjegajnijilkom kif tagħmluh ukoll u għadna naraw jekk forsi d-direttur jista' jerġa' jġib lilna naqra lil-Vanessa hekk huwa qed tagħmel it-tieni waħda. Spjegajnijilkom u tajnikom l-ingredienti. Id-deserta hija torta tal-ganax. Mela. Ħan nispjegawlkom kif tagħmlu din it-torta li ġdin tieħu ħafna ħin fil-friċċ u x'veru allura Vanessa preparatilna waħda. Għaliex tieħu ħafna ħin fil-friċċ kif qed. Il-ganax hija ċikkulata maħlula bil-krema. Ċikkulata maħlula bil-krema. Mela, ġeneralment tagħmel jekk ħan nuża ċikkulata, jien ħobb nuża ċikkulata l-iskura. Mela. Jekk għandna kemm għamilt fir-riċetta jien? Ċikkulata, mela, 250 gramma skura, ċikkulata skura. Mela, tqattaw iċ-ċokolata żgħira kemm tistgħu. Iktar ma tqattawha żgħira, iktar ħadd inħall malajr. Issaħnu l-krema, ma tallwix il-krema però, ma tallwix, okej? Għax jekk tallija mbagħad iċ-ċokolata tiġi mramla. Meta tisħon titfaħ fuq iċ-ċokolata, tħolla jekk jista' jkun bdija li tħabbad il-bajt, il-wisker biex tilħaq kull imkien, u titfa' naqra żgħira butir, għalfejn il-butir biex tagħmilha. Naqra tliq, tija dik naqra finish jek tal-aħħar. Mela tħalli dik għaw tinħal, dik saq u twarraba. Issa, taqblu l-gallettini, titħnuwom b'naqra butir maħlul. Titħnuwom b'naqra butir maħlul, tħawdu għu naqra, titfawa fil-qiegħ tal-kontenitu, bħal ma tagħmlu cheesecake, u t-tuwa daqsa xar minuti forn, 180 grad, naqra żgħira, u tħallu għu tiksaħ. Titfaw il-ċikkula ta' maħlula fuqa, u titfaw fil-friċ, tal-inqas erba' sijat. Tal-inqas erba' sijat fil-friċ. Ħalba tkunu tisod qattawa slices. Ħalla tikom l-ingredienti ta' dan kollu illi semmiet u spjegat tant tajjeb Vanessa. Il-programm ikun on demand, jiġifieri forsi ma lħaqtux sewwa jew tgħid qalet dik aktar tard il-programm ikun on demand u tistgħu terġgħu segwu din il-parti tajjeb x'kien trid u fej trid. Torta tal-ganax, 250 gramma galettini ta' ċikkulata mfarka, 100 gramma butir, 250 gramma ċikkulata skura, 125 gramma krema friska, kuċċarina butir, lows inkaljat, krema u frawli. Dawk huma l-ingredienti. Il-metodu spjegatunna Vanessa aktar tard naraw ir-riżultat finali. Vanessa ħanħallik għalissa. Ħammur in-naħa l-oħra tad-dar tagħna tal-espresso ser nitkellmu dwar il-Valletta Green Festival. Thank you.
Belt Valletta flaqwa tagħha ngħidli hina. Bonġu Albert, kif inti? Grazzi li tinsab magħna mill-Valletta 2018 u llum se nkunu qed nitkellmu dwar il-Valletta Green Festival, rajna dak il-filmat u Albert se jkun qed jagħtina aktar u aktar informazzjoni dwar dak kollu li se jiġri. Ser tibdew minn nhar is-Sibt qed tgħidli. Nibdew minn nhar is-Sibt għaliex din darba żidt iktar affarijiet fil-programm. Bħala oġġett li huwa Green Festival u affarijiet li għandhom x'jasmu għall-ambjent, ħsibna wkoll li ndaħlu tindif tal-baħar li ngħidulu bl-Ingliżi clean up. Ikolli ngħid li kont sorpriż il-konkurrenza li ħajkonna għaxar buha d-dasa. Għaxar buha d-dasa biex tagħmlu din it-tindifa. Biex innatfu il-biċċa, identifikajna l-biċċa li aħna ngħidulha tal-banijiet minnhom il-belt. Jifhem fejn u li huwa taħt il-band li ngħidulu hekk il-Porta Marsamxet. Fejn jomu l-Beltin? Fejn jomu parti kbira tal-Beltin, iva. Qed tifhimni? Allura ħajkun hemm tindif estensiv fuq dik il-parti li saret b'għajnuna mill-Ministeru tal-Ambjent li qa' taħt Jose Herrera. Hemm li sibna għajnuna kbira min-naħa tiegħu u ħajkun hemm dan it-tindif biex il-pubbliku mhux biss jara il-ġimgħa tal-infjorata u ta' dak li ġib magħha, imma jkun qed igawdi minn oġġett li nħallu warajna. Issa, il-Valletta Green Festival din mhux l-ewwel edizzjoni din is-sena, ġifieri ir-raba' waħda diġà. Qatt niftakar meta ġejta titkellmu l-ewwel darba jiena, ġifieri diġà din raba' sena. Din raba' sena. Alla jbierek. Din issir fi Pjazza San Giorgio kif konna din naraw anke f'dan il-filmat, tara dak id-disin illi jinbidel kull sena, tajb li ngħidu, kollu magħmul mill-fjuri. Però apparti minn hekk, Pjazza San Giorgio tieħu dera differenti. Dera bil-bistenz edukattivi u koll, ux vera. Minn diversi kumpani u minn diversi aziendi u koll. Xieġri mela matul din il-ġimgħa? Unek jedin naraw diversi tfal tal-iskel li jitilaw. Però l-publiku Malti b'mod ġenerali jista' jitla l-belt, ux vera, u jara din l-infjorata li tkun fi Pjazza San Giorgio. Għandi mistoqsija, minħabba li hemm ċertu affarijiet tal-Presidenza dejjin, certa fetwa? Ħadd effettwa effettwat fl-organizzazzjoni tagħha. Imma on the day mi se toffettwa lill-pubbliku li jżura. Iwa, ikolli ngħid li kien hemm ħafna preparamenti iktar imħabba il-persuni li ħajattendu fil-Presidenza allura hemm ċertu sigurtà, imma lill-pubbliku mhix se effettwa. Qed nara xi filmati wkoll. Din is-sena ser tiftħu anke l-ġinien tal-Monasteru ta' Santa Katarina u x'hekk. U l-Palazz tal-Arċisqof ser nitkellmu dwar dan. Aħna mal-Monasteru ta' Santa Katarina għandna konnessjoni għax kombinazzjoni l-ġimgħa l-oħra fil-ġimgħa l-kbira minnha l-programm tagħna espresso proprju minn hemmhekk. U għandhom ġnien sabiħ hemmhekk, Albert. Ħafna, ħafna, ħafna. Nixtieq nagħmel punt żgħir fuq kif bdejt id-diskursata li dan u l-ewwel 4 snin. Dina kienet idea taċ-ċermen tagħna, Sir Jason McAuliffe, li ħolma minn tiegħu ħana għadu hekk, rrid idaħħal dal-oġġett li aħna neqsim minnu ġol belt, li huwa aħna kif kulħadd jaf, hija belt mibnija mhijiex m'hemmx li m'hemmx ġonna esaġerati jew qed tifhem. Allora kienet il-bidu tagħha fuq dan il-konċett li jdaħħal dal-element. U aħna biex nagħtu naqra n-nies eżatt x'inhi l-infjorata. L-infjorata mhux bħalma jagħmluha pajjiżi oħra li jagħmlu ġmiel, jiġifieri mhux qed innaqqas mill-mertu. M'aħna nagħmlu fjura ħajja. Aħna l-fjura tiġi koltivata, ġo qasrija u tkun qed tieħu oġġett ħaj, mhux petali. Jiġifieri iktar qiebsa u iktar preparazzjoni biex tagħmilha. Ekku, bla dubju. Biex niġi fuq il-ġonna, aħna biex inkomplu imi meta tħalt fil-proġett is-sena l-oħra. Biex inkompli nagħti iktar push lil dal kwantità ta' xogħol li qed isir biex issir din il-Green Festival ħa ngħidu hekk li hija konċentrata ġo Pjazza San Giorgio. Ma Green Festival hija konċentrata ġo Pjazza San Giorgio. Aħna żidna biex ngħinuha dawn il-ġonna jiena kont issuġġerejt lis-Sur McAuliffe li niftħu dan il-ġonna, l-ftit ġonna li għandna li huma monasteri u palazzi. Ma kienx faċli, għaliex inti meta tidħol ġo post ta' klawsura, titkun ċert, speċjalment mal-isqof li kelli id tal-ħbiberija minn naħa tiegħu u tagħna ċans
imma titta mill-loko zgur li jint musa tikser il-regoli tal-monasteru u tal-solidità klausura, ġviri l-klausura n-nifisa. Nsemmu l-om għal-ċem erba sorijiet tal-ġennem, kif ismur Mikelina, il-madre mek li simpatika ħafna. Anything zgur. Sister Mikelina, ideja miftuħa l-ħin kollu. Sajrit inna l-ġimma l-oħra. Sajrit inna, sajrit inna. Li aħna ftaħna daw il-kunventi, tagħna kif narġaqetna għedlek tagħna li tal-biberija u rnexxinna niftuhom fil-fatt hija naqra kurzita żgħira, aħna lin-nies qed indaħluhom minn fejn kienu jidħlu bil-faħam. Ġej mhux qed indaħluhom mill-bib prinċipali. U hawnhekk nixtieq ngħid kemm il-kunvent tal-monasteru u kemm ukoll il-palazz. In-nies li ħajattendu li s-sena l-oħra nista' ngħidlek li kenna iktar mill-li ħsibna. Il-palazz tal-Arċisqof u xejn? Il-palazz tal-Arċisqof. Issa hemmhekk hemm l-unika nixxija u xejn? Żgur, hemmhekk hemm l-unika nixxija li hemm ġololja xi berras. Li ma kienx biżejjed biex tagħti l-ilma għall-Belt Valletta, fil-fatt imbagħad ġabu l-ilma mir-Rabat. Imma nċertat qiegħed hemmhekk u għadha ħajjes għalhom. Jiġifieri aħna bl-intervent ta' Jason tiegħi u tal-Monsinjur Arċisqof. Rna xinna niftħu dan il-palazz. Is-sena ħra ftaħna l-ġnien biss. Is-sena ħan niftħu l-underground tiegħu u ħataraw bajnejkom l-ilmadu ġej mill-blat. Hemm xejnijiet partikolari, Albert, li wieħed. Id-dati huma bejn il-25 u 30 u xejk il-Green Festival. Hemm xejnijiet partikolari, differin pereżempju nistammur mal-familja. Fuq il-ħinijiet nixtieq ngħid oġġett. Il-Green Festival ħajjiftaħ mit 25 sa 30. Dan qed nitħattu fuq Pjazza San Giorgio. Okej. Imma il-monasteri u l-palazz ħajftħu mit 28 sa 30. Okej. Jiġifieri biex ma nħawdux il-pubbliku u matul il-ġimgħa imur iħabbad mal-monasteri. Li kont se ngħid l-ewwel li naħseb li hija importanti. Vera, jiena tajna lid u ħallewna niftħu dal-postijiet biss in-nies li attendu. Nitlobhom iġibu ftit rispett lej dal-postijiet li minnhom innifisom għandhom ċertu ambjent tagħhom. Albert, jien nixtieq li nkompli nitkellem ħafna miegħek hawnhekk dħalna anke fuq is-sit fejn wieħed jista' jsib aktar informazzjoni, bladu bitaċi anke l-Facebook, diversi promozzjonijiet li wieħed jista' jara. Kummenti konklusivi minn naħa tiegħek dwar il-Valletta Green Festival. Albert, xi tinkompli mal-mistidna l-oħra. Nagħti da xejn xedju malajn fuq kif nifri Green Festival. Mela għandna it-tindif nhar is-Sibt. It-tindif nhar is-Sibt. Il-ftuħ uffiċjali tagħha jsir fit-25th li huwa nhar it-tlieta. Matul il-25 sa 28 il-pjazza ħad tkun munija baffarijiet li jagħmlu ġieħ l-ambjent. Qed tifhem hemm l-era. Tista' tmur u tidħol. Imbagħad is-sib filgħodu ħajkun hemm it-tikka banda li ħad tanima il-pubbliku minn bib il-belt u ħad iġbed in-nies lejn il-pjazza. U l-ħadd filgħodu hemm esperiment interessanti li huwa mużika folk Maltija li ħad tkun qed iddawwar, jiġifieri hemm kull aspett li l-pubbliku jista' jiġi bil-familja u ħana jgħid kif jgħid tajjeb ħafna. Għadha vojta Pjazza San Giorgio, għal dik Xandra diretta bħalissa, eh? Eżgur. Xandra, ġifri aħna meta tibdew tarmaw narawkom issa. Tajjeb. Għax għandna l-kamera semmi. Kif jgħid tajjeb iċ-ċermen tagħna? U għalli ħanatu dik in-naqra paċi f'Belt Storbjuża. Ġifri nistieden ikun ħadd li attenti. Grazzi Albert mill-Valletta Green Festival. Se nagħrukom promozzjoni biex infakrukom fid-dati u mbagħad nintroduċu s-suġġett dwar il-ħipnoterapija. Valletta Green Festival minn 25 sa 30 ta' April. Festival ta' kuluri fi Pjazza San Giorgio, ċelebrazzjoni tal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Ejja flimkien mal-familja u esperjenza l-infjorata fi Pjazza San Giorgio kif ukoll is-sotterran tal-Palazz tal-Arċisqof fejn l-unika nixxija tal-ilma fil-Belt Valletta u l-ġnien tal-Monasteru tal-Klawsura ta' Santa Katerina. Il-Valletta Green Festival huwa mtella mill-Fondazzjoni Valletta 2018. Il-biża' mis-sriep, il-biża' mill-għoli, il-biża' mill-mewt, il-biża' mill-ġrieden u ħafna aktar biżat. Kont taf li jekk tbagħat bi kwalunkwe tip ta' biża, il-ħipnoterapija tista' tneħħi din it-tip ta' biża darba l dejjem. Taf li apparti l-biża' li minnha tibżajnti, jeżistu iżjed mijiet ta' biżat li affettwaw il-ħajja tagħna u ta' dawk li b'mod partikolari jibatu minn ċertu biżat b'mod ikraħ ħafna.
nitkellmu dwar il-biżgħat u l-ħipnoterapija dirett waqt Espresso ma' Marset Busittil. Marset Busittil tinsab magħna, bonġum. Illum tellajna anke fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, hemm is-suġġett li ser inkun qegħdin nitkellmu, għax naħseb huwa suġġett interessanti. U allura forsi jkollna ċans li anke intom it-telespettatori titkellmu magħna fuq 2-1-2-2-7-9-5 jew kella 6. Il-ħipnoterapija u l-biżgħat. Jekk ikun hemm min jixtieq jitkellem ma' Marset mhux b'mod on air imma off air. ċemplu n-nawar u għaddunna dettali u għabbat nikkuntat jokom, għax kiku taf kem jistaqsuna għali, kull ġimma l-oħra kena l-program speċjali ta' ħames il-xirka u ħafna nis jistaqsuna għali kukol. Koll. Mela, ew ħafna biżgħat. Eżatt. Issa, rridu noqgħodu attenti għal meta nitkellmu għal biżgħat, meta ngħidu biex titrattax biżgħat. Mela jiena jista' jkolli biżgħat ta' jiena fejn semmejt il-mod. Imma kulħadd naħseb jibsa' daqsxejn. Imma jekk hi xi ħaġa jkun biżgħat li se teffettwalek ħajtek b'mod. Mela ħa nieħdu eżempju, ġifieri kulħadd jaf li se jmut. Imma ftit hawn is-sejħ. Dik hija xi ħaġa ovvja. Eżatt. Ġifieri trid tibża' minn xi ħaġa imma li mhux qed tikkondizzjonalek ħajtek. Jekk imma inti għandek biża' u xi kultant u di vera nixtieq ngħidha għax vera niddejjaq meta nara nies li jitqu għax xi ħadd jgħid pereżempju jien nibża' mill- peaches, jien nibsa mill tafil għaw ħafna nis li jibżaw. Per esempio, l-un fil-kċin għanna l-ful. Aha, kalkom il-ċaħat li jibżaw. Tiskan, ta' kema un nis li jibżaw mill-ful. Allora, din hija l-importanti, il-punt importanti li xtaq tagħmel illum, li hemm differenza bej biża bħalma kont qed ngħidu perżempju tal-mut li hija xi ħaġa ovvja imma li tgħix biha, u mbagħad hemm il-biża irrazzjonali li għaliex għandek tibża minn minn ġobon, jew minn ful, jew minn anke cockroach, ha, għax kiex cockroach se tagħmilek. Issa ħafna. Fil-filmat semmejna pereżempju il-biża mis-srieb. Eżatt, kemm mill-darba se taqam pereżempju mas-srieb. Ħa nirrispondilek din, ħa nirrispondilek ta' srieb pereżempju, għax kellha naqbżu minn ħaġa l-oħra. Vera, imma dak li jkun veru u tqajt ma' nies li kollhom fobja, ġifieri mhux qed ngħidu biża biss, għax anke jien nibża minn serb, imma mhux qed ikkondizzjonali ħajti, imma jekk jiena pereżempju teacher. All right? U anki jekk nara ritratt ta' serb, jew qed nar filmat, jew whatever, dak li jkun ma jistax jikkopja miegħu jew jaqbdu kważi panik malli jara dan il-ritratt ta' serb, qed ikkondizzjonali ħajtu. U tinsiex u kont se reġna bes fuq li kont qed ngħid qabel. Li sfortunatament ħafna nies speċta u għaj ma inti billi tibżom mis-serb, da serb x'tagħmilek. Jew għalfejn qed tibżom mill-ful, jew u jirridikulawhom. Fil-fatt li qed tgħid inti hija xi ħaġa li ħafna nies huma kkundizzjonati biha. Pereżempju jiena llum żammejna f'moħħna qabel tellajna fuq Facebook, pereżempju naf għax semmejna ġrieda, ma ntellax ritratt ta' Ġurdien. Għax hemm min jgħidlek ma narahx ta'. Vera. Ma narahx. L-istess ħaġa bħal ta' srieb. Eh, bħal ta' srieb. Eżatt. Jiġri tasal f'dik it-tip ta' sitwazzjoni. Eżatt. Illi eżempju jiena f'serb ma tarahx kuljum. Mhux hekk. Imma anke jekk tara stampa xi ħaġa li twerwrek. Eżatt. Issa l-mistoqsija hija hawnhekk. Il-ħipnoterapija, kif tista' tgħin? Kif tista' telli minali, per eżempju, jiena nibża, u din mhux qed ngħidha bħal eżempju ma' vera, mill-ġrieden. Mill-ġrieden. Jiġri jiena, per eżempju, ftit tal-xorilu sara ġurdin fit-triq, viċin id-dar tiegħi spiċċajt għamilt lejl, inqumu noqgħod, nimmaġina dan il-ġurdien. Issa, ġifieri, dak każ eżatt perfett kif dan jista' jikkondizzjonali. Għamil mhux se tara ħafna ġrieden, imma ħaġa li dat tadwejja u jekk tista' inti teħles minnha, għaliex ma tapprovax tagħmilha. U l-ħipnoterapija taħdem eżatt l-istess, dejjem il-proċess dejjem l-istess. Manka preżem fuq Facebook kitbunna ħafna li jibżgħu mill-ġrieden. Aha. Tajjeb, mela, jien nibżgħu mill-ġrieden. Mela, meta tagħmel il-session. Se jiġri. Meta tista' tagħmel session ta' ħipnoterapija, lo ħaġa trid tkun ipnotizzat dejjem, mal-kolunku ħaġa, jekk għal sigaretti, jekk għal wejt, jekk għal biża, dejjem se tagħmel il-proċess tal-ipnoterapija. Jekk inti tkun ipnotizzat, l-ipnoterapista li se jagħmel hu li se jneħħilek dik il-biża, tgħidli kif se jneħħiha.
inħa xu jitħol fi il-biżat u l-emozzjonijiet tagħna kollha qegħdin fil-subconscious tagħna. Issa hawn min, pereżempju ma nafx inti. Fil-fatt hekk kont qed tinna u għallimtna li l-ħipnoterapija tidħol fil-subconscious tagħna. Hemmhekk taħdem. Ġifieri inti fil-verità ma tkunx rieqed jew ma tkunx. No, inti se tkun qed tisma' kollox waqt is-session. Anzi importanti tisma' kollox hekk qed tinna. Eżatt, imma tkun tkun rilassat biżejjed. Il-ħipnoterapista ħa jidħol fis-subconscious tiegħek. Dak is-subconscious u fejn għandek il-biżat jew il-problemi. Iżda pereżempju inti l-biżat tiegħek tal-ġrieden. Kien dejjem kellek jew kien ġralek xi ħaġa xi darba li ġelek tibża minnhom? Il-memorja ma t-tinix li niftakar każ partikolari. Jien dejjem naf li nibda mill-ġrieden. Però naf li kont rajt wieħed l-iskola. Konna nilabu l-futbol l-iskola u konna xoċajna ballun il-bot u għallu li biex immur għalih dan il-ballun għax kien spiċċa barra mill-iskola għal pil-ħaxix u għek u meta nżilt tal-ballun niftakar li kontra ġordin u għaddejju l-ballun. Ifrisu, il-kelma għalti jaħasadni, ma pretendejtu semmek. Issa, din hija eżempju perfett. Mela, ħannu għaf ekna għarawnek, għax għanna telefonat. Għarajt, issa komplu fuq il-kastija. Bonġu, nsellimlek. Hello. Għajdinna. Hello. Jena mill-ħjar jena, mux nibza. Ettara? Mux nibza mill-ħjar. Eh? Abbad mill-bart u d-dmuħ. Titwerwer? Mux xinnaraħ, bez. Xinnaraħ, bez. Komuni. Ġismi xewk. Li fejek per eżempju tmur ġo supermarket. Ma jiddejja, mux sej mur. Ma saddix minn dik. Ma jmux. Ma tersax. Ma tersax, għax bħalissa għet nsemmiħ, għandi ġismi xewk. Uħor. Issa, ħattijħor jitħabda senjur. U li vera jiena, nina niddejja li nisma. Fatti ġilli mort fuq daw, nisna jdom għalfejn qed tagħmlu hekk. Jew imbagħad speċjalment it-tfal. Inkredibbli biex pereżempju, ma nafx hekk għadu smana fuq il-linja. Nisimak biss jien, dak insemmija biss jien. Alessandri, jismi ġew. Imra jidħol f'ċertu panik, ġifieri qed effettwalu ħajtu. Ħa nerġgħu ngħaddu fuq pereżempju ta' srieb jew ġrieden jew whatever, u tkun teacher. Grazzi sinjura. Tfal speċjalment. Anki l-gbar ta' għax hawn min iħobb joqgħod kif tajt jinbex. Allura ma li tkun jkun taf li tibża mis-srieb. Qed tara eżatti. Le sa l-verità sa. Ħallini nitħa u noxa u faqqaddaħ li ma titċajtalix b'ġurdina. Jekk jiġi xi ħadd pereżempju bħal sejd li jew ġurdina u ta'. Eżatt. Issa dak eżatti eżempju perfett kif in-nies jaġixxu għan-nies li ma jifhmux li din hija fobja. Mhux biża' biss li inti tista' teffettu għal darb'nidem f'mod da senjur qed jitkellem fuq il-biża' tiegħu fuq din il-fobja tiegħu. U literalment ġismu qed jirraġixxi. Mhux sitwazzjoni faċli. Mhix laqxejn, imma l-ipnoterapija tista' tgħin. Issa meta ħa nerġa' lura fuq il-każ tiegħek pereżempju, u fuq ħafna każi pereżempju kellna waħda. Tibża mill-pigeons, ħamim, minn ħamim. Ma titħollokx il-belt kienet mela. Eżatt, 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 eżatt. Din kienet tifla din, meta kienet ġiet għal-session, u din hija importanti li titkellem u tara minn fejn tkun ġejja, għax xi kultant ikun ġara pereżempju inti qed tajtkellek dan l-inċident meta mort għall-ballun. X'naħseb jien, jista' jkun dejjem nibżgħu. Ġifieri din it-tfajla li sibna li kien ġara, meta kellha ħames snin kienu għamlula party tal-birthday, kien hemm magician minn daw li f'daqqa waħda minn ġo kaxxa ħareġ din ħamima u taret ma witxa u din ħasdet u baqgħet din it-trauma. Issa Ara naqra, minn sempliċement party. Imma aħna biex niddiljaw magħhom dawn l-affarijiet jitlu mal-logħi fis-subconscious tagħna. U baqgħet tibża mill dan, malli għamlet is-session, qatt ma ninsiha għax kienet ċempliet lin-nanna tagħha, qalt li kemm aħna ferħanin ġejna l-familja kollha tagħna l-belt ma' din it-tifla. Issa, kulħadd differenti, palma dejjem ngħidu, mhux dejjem taħdem fuq kulħadd, imma meta taħdem ikollok issa jkollok effett li se tbiddillek ħajtek. Mela ħa nieħu telefonata oħra għandna tnejn. Mela, alright, ħa nieħdu żewġ telefonat l-ewwel waħda, bonġu. Hello. Qed inkellmek, bonġu. Hello. Għajdinna, Iva. Ħa ngħidlek, jien ir-raġel tiegħek jibża mit-tajjar. Mit-tajjar. Din ġdida qatt ma smajta, imma palma edna, il-biza. Ma x'tip ta' biza, ġifri ħaġa li vera tikkundizzjonah, ġifri naf li tuża t-tajjar inti d-dar, ġifri minn dat tip li jitlaq. Ma jeżistix id-dar it-tajjar. U jekk imur l-isptar, il-estetixu għax ma jistax jara tajjara. Issa ara kemmi xi ħaġa li ma tistennijiex din, tajt għalfejn għandek tibża mit-tajjar, imma dan il-bni minn dejjem kien jibża minnu.
Grazie signora, grazie tanto. Grazie all'esempio, è importante. La stemmen, sicultant. Imma alla la telefonata ora, Io c'è haja li tafetwa lo haitu. Telefonata ora, buongiorno. Hello. Nsellem lek hi. I didn't know. Hello. Mela, jien għandi fobja kbira mill-wirdin. Mill-wirdin. Mill-wirdin waħda mill-iżjed komuni li għandna u Malta. U sfortunatament ġej is-sajf u diġa bdew ħerġin. U hi ħallini. Jiena niftakar kien jgħid li missieri li kienet talet li waħda msaqajja meta kont tfal. Ma niftakarx imma. U l-ħadd ikun għadda minn 55 sena issa U imwerwera xorta, ġifiri. Miskina. Ġifiri kamila kien ġorra. Anki tisma' ħadd titkellem is-sinjura tista' tisma' l-emozjoni. U daħlet waħda ttir id-dar. Qed l-raġel qed li jew toqtol qed li jew naqbis sular. Għat-triq, għax anke issa jekk nara x'waħda mejta mhux jien niġbura, ikollhom jiġbru wieħed it-tfal. Ara kemm nibża minnhom. Qatt provajt tagħmel xi ħaġa sinjura. Le, qatt. Le, għore, ta' xaħna dik hija wara kollox li qegħdin nitkellmu. Illi l-ħipnoterapija tista' tgħinha f'dawn il-beżat li aħna jkollna. Jiena nifhmek perfettament, jiena għandi l-mara bħalek, ġifieri fuq il-wirdien, jiena għandi l-ġrieden, ġifieri nifhmek perfettament ċertu biżgħat illi jkollok. Grazzi, grazzi, kompli smanu. Grazzi, grazzi, ciao. Din ta' sinjura, u tajab li tismaħħom dirett minn nies daw l-affarijiet. Mara, pregnant ta' seba' xhur, l-raġel għaltu għara f'kis se tagħmel biex toqtol, għaltu għax naqbess solar. Ġifieri ħara. Yes, yes. Ġifieri irrazzjonali, hija fobja, mhux biża' biss, mhux niddejjaq rajt cockroach u daqshekk. Issa ħadd taqsik kurzi ta' personali. Issa pereżempju bħal din is-sinjura li tibża minn wirdina. U tgħidlek jekk ħa nipprova l-ħipnoterapija. Vera, tispiċċa pereżempju naf iżżomm wirdina fidek pereżempju. L-ewwel ħaġa li nixtieq ngħid għax anke min forsi jkun qed jitħajjar u jrid jiġi. Hemm ħafna nies li tant jibżgħu li jgħidu le ta' m'arridx nagħmel session. Le, m'arridx nagħmel is-session għax m'arridx nara waħda, m'arridx inmiss waħda. U jiena dejjem ngħidilhom nassigurakom, mhux se jkun hemm cockroaches fis-session. Le, għalhekk qed ngħidlek, għalhekk qed ngħidlek. Jiġri pereżempju li nibża ġurdien. Ħa niġi f'sitwazzjoni li pereżempju ġurdien noqgħod immensu. Le, ħalli ma nisgwidjawx. Fis-session le, mhux se jkun hemm l-ebda ħaġa li tibża inti minnhom. Imma wara session jekk inti se tkun fetwat bil-ipnoterapija u l-biża' għaddietlek, inti darba oħra li tara ġurdien jew tara ritratt jekk inti ritratt idejk pereżempju. Le, ritratt mhux ma jdejk. Dis-sinjura li titwerwer nassigurak li anki minn ritratt ta' cockroach titwerwer minnu. Mhux qed ngħidilha tmur tmiss il-cockroach, biss għalet per eżempju anki mejta, ma preżempju eżatt, imek per eżempju nafrat ritratt fuq Facebook forsi ma jidix jaffettwa. Xejn, ġifiri dik kif taħdem, issa kien hawn każi li tant huma u ngħidlek għaliex taħdem differenti wejn. Għax inti tħares lej dil-cockroach jew inti tħares lej il-ġurdien b'ċertu mod. Wara session Kull ma jsir qed isir fis-suġġessjoni f'waqt is-session hi li dan din il-kreatura Mi se tagħmilek xejn fir-realtà qed jirrelsjalek dak il-biża' u li jgħidlek din mi kreatura bħall-oħrajn, mi se tagħmilek xejn m'għandekx għal fejn tibża minnu. Ma pereżempju forsi ma nibżax minn qattus, nibda ma nibżax minn ġurdien. Kellna każi wkoll ta' bniel ma qatt ma ninsihax waħda mill-iżjed ħaġa impressjonanti li qatt rajt li marqa mi tibna minn qattus, kulħadd jgħidlek u għajmu se tibda minn qattus x'inhiedi. Meta spiċċat is-session, kombinazzjoni li kellha ħabiba tagħha u kellha qattus ġabitu għad tapposta magħha, din bdiet għalnilha trid tipprova tmissu dan il-qattus u kien fil-kaxxa. Qalet issa din qabel qas kun trid taraħ il-kaxxa fuq saqajja, niftuha l-kaxxa, aħa ta. Mbagħad tara l-espressjoni fuq wiċċhom, meta tmiss il-qattus l-ewwel darba u tgħid Ih, kemmu soft, per eżempju, ara, għal fejn kont nibża minnu minn qabel. Dan kollu terapija illi tifhem issa konxju tiegħek. Biddel, qed biddel, x'għad jiġ dejjem ngħidu li qed jiġi fil-hypnotherapy sessions wejn, qed tirriprogramma il-subconscious tiegħek. Ġifieri inti ma dikx qed tħares lej il-trauma forsi. Eżatt, fuq dik telqet, mela inti meta tara ġurdien, meta tara l-cockroach, meta tara qattus, qed tara xi ħaġa għaliha kważi
Għaliex imma kont qed nibża' minnha di, x'għamlet li dilha. Ma nafx għandek xi kummenti oħra fuq il-biżgħat għax irid nikkonkludi. Dik li nixtieq li ngħid biss li dak in-nies li jafu xi nies oħra li jibżgħu minn xi ħaġa ma joqgħdux la jitqgħu bihom. La jagħmlu daw il-ċajt goff magħhom. Għax vera jistgħu jagħmlu ħażin. Grazzi Marset. Grazie ħafna. Intom it-telespettaturi tixtiequ aktar informazzjoni għaliex naf li anke tibqgħu tibatulna anke matul il-jiem l-oħra tal-ġimgħa mhux biss illum jew issa, idħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook jew inkella għamlu użu min-numru tal-SMS tagħna 5061-5013 mhux biss għall-kompetizzjoni kif fil-fatt ser infakrukom issa, imma anke biex tikkomunikaw magħna tajjeb. Ftit riklami 3 minuti kollox u mbagħad niġu biex nikkonkludu l-kċina u l-programm tagħna llum. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 5061-5013 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirba' saq u king size. Dwar sil-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' €1,225. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 5061-5013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Għati dera differenti lill-kamra tas-soddatijak u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbiegħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn €550 tieħdu €330. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela xempel issa lil CBR Limited ta' ħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Discover the charms of Sicily with Virtu Ferries and travel in the comfort of your own car. Spend a relaxing weekend enjoying mouth-watering Sicilian food, pack it with adventure or culture, or visit one of the many shopping complexes available. Children under 14 travel for free. For further info, call on 220-69022. Conditions apply. Għal din il-ġimgħa, ixtri Ariel XL Liquid 7 € u 9 centesimu u tingħata ieħor b'xejn. Mille profumi, naxxaru żabbar, miftuħin mit-tnejn sas-sibt mit-8 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija. TCTC tagħlim mill-esperti, korsijiet tal-ECDL, ECDL Advanced Computerized Accounts u korsijiet tat-tfal tal-robotics sas-sajf li ġej, testijiet tal-ECDL kuljum u opportunitajiet ta' tagħlim individwali ġewwa Naxxar, Raħan Ġdid u Għawdex. TCTC hija skola kreditata mill-NCFAC u istituzzjonijiet internazzjonali bħal ECDL u CTN Guilds. TCTC, garanzija ta' suċċess għalik. Pakket fenomenali mingħand Essence Hair and Beauty Center ta' Marsa Scala. Ixtri issa pakket bdieta personalizzata. 3 testijiet tal-BMI u 8 trattamenti li jiswew daqs 5 sigħat ġim għal prezz fenomenali ta' €195. Ċempel issa, semmi espresso u flok 8 trattamenti insertinata 16 trattament. Mela ċempel issa 2787-9665 u kun suċċess bħal ma kienu eluf ta' Maltin u Awċin. Ċempel il-Essence Hair and Beauty Center ta' Marsa Scala 2787-9665. Inaqdu miegħi Mariza D'Amato għal program Country Jamboree li xandar kull nhar ta' ħadd fil-5 neqsin 10 ta' wara nofsinhar dejjem fuq One.
Mela, nitħlu l-ura fadlinna l-axħar jisu kem, 4 minuti, Peter. L-axħar 4 minuti, pero ħan naraw li kellija minna fil-program tana l-lum, mek edin naraw propju il-froġa tal-spagetti ismar, mid-gramma spagetti ismar, daqz zoċi marif ful, biċtejn bacon, ftit tursin, zoċi marif ġobon maħkuk, mel-ħubżar, zejt taż-żabbuġa u bajda, u ġvera, idinna naqra. Ekku, mela għalina laġin, fajnilom, daw li nifaw ma laġin tistaw tbidlu u tamlu li triju, għazilna zilna l-lum ful u bacon. U dikeda emmek, tinsax biex tqalbu għek għatamlu għek għal-wihet, ma la jfax li tqalli bab naqra għodda tal-ċina. Roset, imorru għattini, ricetta salamun fl-ġina b'max tal-pastartu arabali b'kontorn ta' bżar kolorit. Kellek bżon kif idin naraw biċtejn fletti ta' salamun, għagġina sfiljurat ovvjament skont id-daqs ta' salamun, ftit spinaċi frisk, ftit ta' dam imqaddet, oċra tal-ummija maħkuka, dik fejt fajt tal-oċra tal-ummija. Mal insejta propja. Mal-ħuta. Ġifri, għabeltala. Għabeltala, il-fon għarafu. Zoċ għarabelit, eħem, 200 gramma pastart, marfa butir, bżar kolorit, bajda u mel-ħubżar. Attoma, ġifiri. Attoma, eħem. Proset, għarajt, għarajt. Anka naqra tew, ma tistaw tħokku fuq għaw kol. Emmek għedin naraw il-rizultat finali. U il-rizultat finali ta' torta tal-ganax, 250 gramma galettini ta' ċikkulata mfarka, 100 gramma butir, 250 gramma ċikkulata skura, 125 gramma krema friska, kocċarina butil, lows inkaljat, krema u frawli. U dak huwa r-riżultat għax aħna ma rajna xejn minn din. Spjegħanna samiltu m'għamilx, malaj malaj. Mela farrakna l-gallettini, naqra butir maħlul u nħawduhom biex taqgħod, fajnja daqsxej żgħira fil-forn, temmin it-sa minuti kollox. Ħallejna saħħanna l-krema, tfajnija fuq iċ-ċukkulata biex inħolluha, daqna żgħira butir u titfawha fuq il-gallettini. U tfawha fil-friġġ għal 4 sigħat. U mbagħad iżżejnu kif tridu. Ħbieb, jiena nixtieq nirringrazzja lil brava Vanessa Mifsud. Naħseb ħaqqek proset, ħaqqek tistgħu ċaxpuna, ara tistgħu ċaxpuna, ara sinjuri. Grazzi wkoll il-prodotti Alce Nero illi jgħinuna fil-kċina il-ħamis meta jkollna lil Vanessa. Jiena nixtieq nirringrazzja lil Vanessa Mifsud illi llum ħadet ħsieb il-kċina tagħna. Grazzi lil Karl, lil Ramon u lil Ċali illi kienu l-kamera persons stana fil-program. Nirringrazzja ukoll lil Peter Paul li kienet jikkoordina kollox illum waqt il-program. Grazzi ukoll lil Vince li kien fuq sound, kif ukoll lil Luisa Juice u lil Gianluca Falzon li kien qegħdin jieħdu ħsieb id-direzzjoni lil Roderick Portelli it-trasmissjoni. Nirringrazzja dawn in-nies għaliex aħna tim wieħed biex inwasslu dan il-program. Fuq nota personali, grazzi lil Optika għandu ċalijiet tiegħi, lil David Eżenti ta' Żabbarot il-Fgura għad-dera tiegħi li ħossib is-suits, grazzi ħafna, u lil Antonius Barber Shop il-barbier Jacob li ħossib il-kura u l-istil ta' xagħri. Grazzi Vanessa. Grazie a te, grazie a te, grazie a te. Jina nintaqna komada, fidnisa u nostafilodu, komplice guwan, il-ġurnata tajba, ciao.